L-odwa tajba. Illum it-tlieta 14 ta' Mejju, kif spjegajnilkom il-biraħ fil-għaxija ser inkunu qegħdin nagħmlu l-għażliet tagħkom b'mod live hawnhekk f'din it-trasmissjoni. Jiena jien Mifsud, Direttur Ġenerali Segretar Edukazzjoni Nisranija, flimkien man-nutar ma' ġenbi hawnhekk Dr. Robert Aquilina u l-kollegi kollha li qegħdin jassistu aktar tard ikollna ċans insemmuhom, ser inkunu qegħdin immexxu din is-sessjoni. Bħal dejjem bdew b'talba maħniex ħanieħdu fit-tul imma ħassejt li wara l-inċident traġiku li kellna l-bieraħ fejn ġuvni naqra iżgħar mill-kbir tiegħi u ħarira ikbar miż-żgħir tiegħi u nibda nara l-uliedi f'dawn in-nies sfortunatament ħalla din id-dinja b'inċident waqt xogħlu. Nista' nimmaġina ġenituri rabatu ħbiebu. Għalhekk nixtieq li t-talba tagħna nofruha għar-ruħu, nofruha għall-familjari tiegħu u nofru għal-ħaddiema kollha. Għal-ħaddiema li b'xi mod weġġaw fuq post tax-xogħol, anke b'mod traġiku jista' jkun tilfu ħajjithom kif ġara f'dan il-każ. U għal-ħaddiema kollha biex nieħdu ħsieb saħħitna u saħħet il-kollegi tagħna. Li għandha tiġi l-ewwel qabel kollox. Qabel kull time frame qabel kollox. F'isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-art, ħobsa ta' kuljum għatina llum, għafrina dubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, wala daħannix fit-tiġrib biex daħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija u malla tlapajna mit-imbin, issa u fis-sjaw tal-mewt tagħna ammen. Għatiħom u lej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddifuqu, jistrieħu fis-slim. Amen. Isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispirtu Santu. Amen. Tajjeb wisq, jiena kif spjegajnilkom il-bieraħ din hija l-ewwel esperjenza tiegħi, ġifieri ħanibda bil-ewwel billi nilqa' ftit jekk ikun hemm mument fejn tarawni xi ftit mifxul nkun qed nistenna xi ftit ta' gwida ta' prezzaw ftit li anke jien nkun għadni qiegħed nidra u nitgħallem. Kif tafu mela bħalissa bdew teġa' it-telefonati, bdew ħarira qabel ma bdejna din it-trasmissjoni biex nkunu nistgħu nikkjujaw, intkom tkunu teġa ġejtu mitluba biex tagħmlu l-għażla tagħkom fl-ewwel telefonata, qed ikellmukom jew Cynthia jew Fade David, nirringrazzjahom minn hawnhekk mill-bidunet, u mbagħad ikolkom it-tieni telefonata jafżawkom biex tħallu t-telefon liberu u ssir telefonata hemmhekk ħadkellimkom x'aktarx Annelise tkun qed tgħaddi mbagħad it-telefonata li Annelise titlobkom biex terġgħu tikkonfermaw dik l-għażla li tkun teġa għamiltu, infakrukom tibqgħu tikkonfermaw. L-istess għażla tkun għamiltu fil-bidunet tibqa' tiġi konfermata. Annelise tgħaddi t-telefonata lili jiena min-naħa tiegħi nistaqsik nkunu live il-ġenituri l-oħra parteċipanti l-oħra ma jisimgħux lilek, jisimgħu lili, in-nutar qed jisimgħek ukoll għandu l-earpiece biex hu jkun jista' jisma' ukoll u nieħu nota tal-għażla illi inti tkun qed tagħmel. Għalhekk naħseb min-naħa tiegħi jisni qed nibda nħoss xejn ħsejjes ma nafx hekk nistgħux nibdew mill-ewwel bl-għażla. Grazzi ħafna, bonġu, Sinjura Sammut, qed jgħiduli nitolbok tgħid l-għażla tiegħek. Savio College, is-Sinjura qed tagħżel Savio College. Grazzi ħafna, awguri, komplimenta ġodda tajba, Sinjura. Mela kif qed taraw, hekk issa kif jibda l-proċess, isem it-tifel tas-Sinjura Sammut qiegħed imniżżel hemmhekk qabel kien abjad sar blu u ġie l-logo tal-isem tal-iskola li huwa għażel. Fuq in-naħa tal-lemin tkunu qegħdin taraw il-logos u l-ismijiet tal-iskejjel bil-capacity bl-ammont ta' placements illi għandhom available jonqos accordingly. Naddu għattini telefonata. Grazzi. Bonġu, Sinjura Bartolo. Nitolbok tgħidli l-għażla, bonġu. St. Michael, is-Sinjura Bartolo tażel St. Michael għattew min Owen u Benjamin. Grazzi ħafna. Komplimenta ġodda tajba, grazzi. Hekk kif qed taraw, u aħna qegħdin nieħdu nota wkoll tal-ismijiet tal-iskejjel li jkunu qegħdin jażlu l-ġenituri, nistennew minn mument għal ieħor biex jgħaddulna it-telefonati. Jiena minn naħa tiegħi mbagħad nibda kultant inżid daqsxejn affarijiet marbuta ma' edukazzjoni, jiena fuq dak naf nitkellem ħajti kollha fil-qasam edukattiv. U għal minn minnkom għadu l-ewwel esperjenza fejn għandkom u liedkom ħajibdew sekondarja. Esperjenza ġdida bħal ħajtna kollha l-ħawa, ħadd minna ma jkun għamel degree biex isir ġenitur, ħadd minna ma jkun jaf eżatt minn xi ħanaddu, imma importanti li ngħixuha ma' wliedna għax bekk nitalmu nkunu ġenituri, learning by doing.
ħafna diffikultajiet xi kultant jinħolqu għax mhux bil-fors dejjem inkunu qed ninvolvu ruħna, lek importanti li dak l-involviment li kellna fiċkunit u liedna jibqa' hemm anke fis-sekondarja. Xi drabi jkun hemm min għax it-tfal qegħdin jibdew jikbru u iwa issa jirranġaw. Le, jiena qed noqrob il-50 ftit. Grazzi tal-Alla qed ngawdu l-ommi u missieri, anke jiena għandi bżonn l-ommi u missieri. Aħseb wara u liedna li jkunu qegħdin jimxu mill-primarja s-sekondarja kemm ikollhom bżonn dejjem il-gwida tagħkom u l-interess. Ikollok min jgħidlek imma ħi, jiena ma nafx daw is-suġġetti kollha. L-affarijiet inbidlu minn żmieni. Grazzi ħafna, mela, sema tinkomplu. Bonġu Sinjura Xkembri Jones, nitolbok tgħidli l-għażla. Grazzi ħafna, Sinjura, is-Sinjura qed tagħżel St. Michael School għal Noa. Grazzi ġa komplementar tajba. Li tajjeb niftakru huwa li meta nkunu ma' wliedna m'għandniex għalfejn. Tajjeb ħafna, Miss Sinjura Galja, bonġu, nitolbok tgħidli l-għażla, bonġu. Sinjura Galja qed tagħżel St. Aloysius għal Zek. Grazzi ġa tajba, Sinjura. Jiena billi għamilt ħafna studja ra ma taħsbux li jien inkun naf il-kontenut tas suġġetti kollha li tfal tagħna jitalmu fl-iskejjel. Assolutament le, l-affarijiet jinbidlu. Imma kemm importanti li jibqgħu jaraw dejjem li aħna qed ninteressaw ruħna. X'għamilt illum ħi? Kif kienet il-ġurnata? L-ewwel nett biex naraw it-tfal tagħna kif qed iħossuhom, kif huma. U barra minn hekk biex nurhom l-interess. Interessi li dan huwa dmirhom, huwa dmirna illi naraw li jkunu qegħdin iwettquh. Tajjeb illi kultant nistaqsu ewri niftejt ħana x'inti tagħmel. Ħafna minnu tkun kapaċi wkoll ta' tiddialogah, ara ma taħsbux. U titalmu miegħu, titalmu. Grazzi ħafna, mela għandna s-Sinjura De Bono, bonġu, nitolbok tgħidli l-għażla, Sinjura. Grazzi ħafna s-Sinjura De Bono qed tagħżel Savio College għal Gianluca. Grazzi, komplimenta ġodda tajba. U kif qed taraw insomma l-andament qed jibqa' jirrepeti ruħu. Bonġu Sinjura De Battista, nitolbok tgħidli l-għażla. Bonġu Sinjura, nitolbok tgħidli l-għażla jogħġbok. Grazzi, Sinjura De Battista qed tagħżel Savio College għal Luigi. Grazzi u ġodda tajba, grazzi. Grazzi ħafna. U hekk nibqgħu għaddejjin sakemm terġa' tasal telefonata oħra. Importanti ħafna li żommu relazzjoni u kuntatt miftuħ mal-iskola. Dejjem ħataqblu, dejjem ħatkunu kuntenti b'dak illi taraw. Mela s-Sinjura Kakija, bonġu, l-għażla għal Jannek jogħġbok. Grazzi ħafna s-Sinjura Kakija qed tagħżel Savio College għal Jan. Nirringrazzjawk kull ġurnata tajba. Ekku kif nimlew il-xit li konna qoddimna jiena għaddi għal-notar jikkonferma dak li għandi jiena u dak li għandu qegħdin jaqblu u jgħaddi kollox ukoll imbagħad il-kollega tagħna Amelja li qiegħda fit-tarf tal-screens tagħkom biex tniżżel fid-database. U bekk ikollna kollox bil-lest anke biex jkompli l-proċess għal matul ix-xhur li ġejjin. Is-Sinjura Gaskell, good morning, nitolbok it-tieni l-għażla għal-Lim, hekk jogħġbok. Sinjura, waqgħet il-linja jidher, nitlobkom biex terġgħu tippruvaw taqbdu s-Sinjura Gaskell għax jidher li waqgħet il-linja. Nagħtu ftit ċans sakemm naraw li naqbduha. Importanti kif għedna l-bieraħ kemm jista' jkun illum nifhem li l-ħajja tibqa' għaddejja, imma min iċemplilkom maqtawlu malajr illum. Tħallux ħafna diskors sewa, nkella itellifkom. Sakemm tagħmlu l-għażla, mbagħad wara mqar tagħmlu nofsija tgħidu l-esperjenza kollha ma jimpurtax, imma il-ħin li nkunu qegħdin nippruvaw nċemplulkom araw li kemm jista' jkun it-telefon jkun għadu disponibbli. Grazzi. Signora Gaskell? Yes, irnexxielna tajjeb. Bonġu mill-ġdid nitolbok it-tieni l-għażla għal-Liam, please. Is-Sinjura Gaskell tagħżel St. Aloysius għal-Liam John. Thank you very much. Ġurnata tajba.
Jekk kont, ok. Grazzi ħafna ħadd is-Sinjura Felice, bonġu Sinjura. Sinjura, isma' lili minn fuq it-telefon, mhux minn fuq l-iskrin, sa ikun hemm ftit ta' delay, ta' bonġu. Bonġu. Mela Sinjura Felice qed tagħżel Saint Elias għal Jamie. Grazzi ħafna ġradat tajba, thank you. Ta' u nieħu spunt minn din it-telefonata fil-fatt, peress li hemm ftit ta' delay ukoll, intkom araw li tisimgħuna minn fuq is-setti tat-telefon tagħna segwu it-trasmissjoni, ma meta nibux inkellmukom isimgħuna minn fuq it-telefon, mhux minn fuq it-television. Sinjura bonġu, Sinjura Ġus Cosby, nitolbok itini l-għażla l-Andrea, jekk jogħġbok. Is-Sinjura Ġus Cosby tagħżel Savio għal Andrea, grazzi ħafna, ġata tajba. Hekk qed naqbdu ritmu li beda għaddej bil-mod il-mod kif qed taraw. Tafu li llum għandna 183 reġistrazzjoni li ħadku qiegħda ssir b'kollox, ġifieri. Bonġu Sinjura Zarb, bonġu nitolbok itini l-għażla għal Zelenio jekk jogħġbok, bonġu. Iva. Grazzi ħafna Sinjura Zarb qed tagħżel Savio għal Zelenio. Grazzi ħafna ġradat tajba. Tajjeb ħafna. Mela kont qed ngħidilkom importanti li nżommu channels miftuħin kemm hu possibbli mal-iskola tagħkom. Aħna mdorrijin bħala poplu xi kultant illi kull meta jkun hemm xi ħaġa daqsxejn waħda forsi mhix qed toġobna, jew ma ngħidu xejn u noqogħdu niġmaw u mbagħad wara nisbruffaw. Jew inkella ma ngħidux il dak li jkun bi prudenza, b'rispett x'inhi d-diffikultà li għandna u noqogħdu jew ingeddu bejnietna. Grazzi ħafna, Sinjura Vella, bonġu. Bonġu nitolbok itini l-għażla għal Ayman, please. Is-Sinjura Vella qed tagħżel Saint Aloysius għal Ayman, grazzi ġradat tajba. Jew inkella hemm ukoll min jagħżel illi minflok ma jgħid il-persuna b'mod dirett jew joqgħod ixandar jew. Iva. Bonġu Sinjura Brinkat, nitolbok itini l-għażla. Bonġu. Is-Sinjura Brinkat qed tagħżel Savio College għal Kejden, grazzi ġradat tajba. U mmorru għand min naħsbu li jista' jkun ikollu l-awtorità. U mmorru xi kultant nirċievi telefonati jien, xi kultant nirċievi emails jien. Meta jiena ħafna drabi I redirect you xorta waħda. Bonġu Sinjura Pisani, nitolbok ittuni l-għażla. Tismanix minn fuq is-set li qed tara, isma' minn fuq it-telefon. Bonġu Sinjura. L-għażla għal Michael, please. Mikael, sewwa. Sewwa wis mela Sinjura Pisani qed tagħżel Saint Elias għal Mikael. Grazzi ħafna ġradat tajba. Bonġu Sinjura Gallia, nitolbok ittieni l-għażla għal Samuel. Grazzi ħafna. Is-Sinjura Gallia qed tagħżel Savio għal Samuel. Grazzi ġradat tajba. Sewwa wis, jiena xorta ħankun, jiena u jkun min ikun. Ġili jkun hemm min imur il-Ministeru, mbagħad il-Ministru jkellmu lejli u jiena xorta nerġa' nibgħatkom lura l-iskola, ġili jkun hemm min imur il-Kurja, mbagħad il-Kurja jibbuthom lejli u jiena xorta il-kuntatt huwa l-iskola. Jekk hemm diffikultà hemmhekk. Grazzi ħafna, Sinjura Mikallef, bonġu, nitolbok ittieni l-għażla għal Denzil. Grazzi ħafna, Sinjura Mikallef qed tagħżel Savio College għal Denzil. Grazzi ġradat tajba. Tajjeb. Għalhekk importanti, relazzjonijiet. Nitalmu nitkellmu b'mod prudenti, b'mod assertiv. Id-diffikultajiet li jkollna. Li nagħtu feedback huwa importanti. Signora Di Prima, bonġu, nitolbok ittieni l-għażla għal Alessandro. Saint Albert, is-Sinjura qed tagħżel Saint Albert the Great għal Alessandro Di Prima. Grazzi ħafna. Hekk biżejjed u xek. Grazzi ħafna. Kemm niċċekkjaw biex ma jkunx hemm fejn noqogħdu nikbu kollox fit-tul biżejjed. Kif kont qed ngħidilkom? Tajjeb li nkunu kapaċi nagħtu feedback, tajjeb li nirċievuh il-feedback. Mhux bil-forsi risposta li nirċievuha tkun eżatt dak li nkunu qegħdin nistennew.
Grazzi ħafna. Bonġu, Sinjura Laws Medati. Ntolbok it-tieni l-għażla għallim, hekk jogħġbok. Grazzi ħafna, Sinjura Laws Medati qed tażel Savio għal-liem. Grazzi ħafna. Sewa. Ħafna drabi is-sitwazzjonijiet jirriżolvu ruhom faċilment ħafna iktar wiċċ imwiċċ madwar mejda nitkellmu. Illum sfortunatament dawna bidlunna ftit ħajtna żejjed, Sinjura Scavone, bonġu, nitolbok it-tieni l-għażla l-Mikael. Sinjura Schiavone qed tażel St. Aloysius għal Mikael Schiavone. Grazzi ħafna ġranet tajba. Insibuna komdi kultant ngorru fuq xi ċett, nibatu, lemmu law, imma dialogu wiċċ imwiċċ mhux dejjem bil-fors nirrikorru għalih meta huwa l-iktar wieħed effettiv. Bla ma rridu nirregolaw ruħna aktar meta nkunu wiċċ imwiċċ, meta nkunu wara screen xi kultant ma nirrealizzawx li xorta bnedmin hemm qed jisimgħuna naħa l-oħra. Thank you very much. Good morning, Miss Hippison. Would you kindly tell me your choice for William, please? Could you repeat kindly? Stella Maris, thank you very much. Mrs. Hippison is choosing Stella Maris for William. Grazie ħafna ġranet tajba. Xi kultant isimgħu ninqleb għall-Ingliż sempliċement għax il-persuna tkun ta' lingwa barranija biex nkun nistgħu nikkomunikaw nqilbu għall-Ingliż. Sewwa. Kif kont qed ngħidilkom? Importanti illi dan isir u jseħħ matul il-5 snin, mhux fl-ewwel fażijiet biss. Bonġu, Sinjura Kuxkiri, nitolbuk it-tina l-għażla għal-liem u Zak, it-tewmin hekk jogħġbok iva għal St. Michael School. Is-Sinjura Kuxkiri qed tażel St. Michael għal-liem u Zak Kuxkiri. Grazzi ħafna u l-ġurnata tajba. Sewwa wisq. Bonġu, Sinjura Mifsud, nitolbuk it-tina l-għażla għal Noa, please. Bonġu, grazzi ħafna, Sinjura Mifsud qed tażel Savio College għal Noa. Grazzi ħafna. U hekk mixjin teġa wasanna li missija rank 23. Il-Polza rank 23. Sinjura Camilleri, bonġu, nitolbuk it-tina l-għażla għal Isaac. Is-Sinjura Camilleri qed tażel Savio għal Isaac Camilleri. Grazzi ħafna ġranet tajba. Tajjeb. Importanti wkoll parteċipazzjoni f'dawk l-attivitajiet li jkunu qegħdin jiġu organizzati mill-iskola. Nifhem li mhux dejjem tistgħu tipparteċipaw, però kemm importanti. L-ewwel biex iżommu ruħkom informati u aġġornati b'dak li huwa għaddej, speċjalment meta tkun xi Parents' Day u Parents' Evening. Jekk qed itukom l-opportunità, morru u isimgħu. Bonġu, Sinjura Mikallef, nitolbok it-tina l-għażla għal Luke, hekk jogħġbok. Is-Sinjura Mikallef qed tażel Savio College għal Luke Mikallef. Grazzi ħafna ġurnata tajba. Importanti li taqsam mal-għalliema li jkollok ċans titkellem magħhom l-osservazzjonijiet tiegħek fuq it-tifel tiegħek b'mod holistiku dejjem ħares lejn it-tifel mill-angoli kollha. Jekk taraw xi bidliet mhux spjegabbli fit-tfal tagħkom innutawhom. Bonġu, Sinjura Xkembri, nitolbuk tgħidilna l-għażla għal Mattija jekk jogħġbok. Grazzi ħafna. Is-Sinjura Xkembri qed tażel Savio għal Mattija. Grazzi. U taraw ftit l-għalliema x'għandhom jgħidulkom ukoll. Sinjura Farrugia, bonġu, nitolbuk it-tina l-għażla għal Mason, please. Sinjura Farrugia qed tażel Savio College għal Mason. Grazzi ġurnata tajba. Imma importanti ħafna kollha li inti tipparteċipa f'dawn l-attivitajiet l-iktar għax uliedkom jaraw li intkom għandhom interess fl-affarijiet li huma importanti għalihom, fl-affarijiet li huma involuti fihom li ħajjithom fl-aħħar mill-aħħar. Bonġu, Sinjura Zammit, nitolbuk it-tina l-għażla għal Danilo, please.
Sinjura Zammit qed tażel Savio College għal Danilo Thomas Zammit. Grazzi ġota tajba. Kif qed taraw anka l-available places f'numru ta' skejjel jibdew niżlin skont l-ammont ta' drabi li l-iskola partikolari tkun qed tiġi magħżula mill-ġenituri. Sinjura Tanti, bonġu, tolbuk tina l-għażla għal Xandru, jekk jogħġbok? Good morning. Is-Sinjura Tanti qed tażel Savio College għal Xandru Tanti. Grazzi ġodha tajba. Tajjeb ħafna. Nirringrazzjakom ħafna tal-kooperazzjoni, il-proċess miexi tajjeb ħafna palissa, nirringrazzja anke l-kollegi tal-ħidma li jkunu qegħdin jagħmlu biex jikkjujawkom fil-ħin sewwa u nkun nistgħu nipproċedu. Kont qed ngħidilkom ara ma taħsbux li tfal ma jinnutawx dawk is-sinjali. Il-fatt li inti kellek tinqala minn fuq ix-xogħol tieħu daqsxejn lif, illum ġieli anke jkollkom ċans ta' online xi kultant. Thank you very much. Good morning, Ms. Karagoz. Could you kindly give us your choice for Erin, please? Mrs. Karagoz is choosing St. Aloysius for Erin. Thank you and good day. Sewa wisq. Jinutawhom ħafna dawn l-affarijiet, jinutawhom, forsi ma jgħidulkom xejn, ma f'qalbhom ikunu qegħdin japprezzaw immens. Japprezzaw l-involviment, l-interess, il-ħin, id-dedikazzjoni tagħna fil-ħidma tagħna bħala ġenituri. Skużani, bonġu, Sinjura Newbold biex yes, kemm tina l-għażla Lethan, please. St. Michael, thank you very much. Okay, tajjeb ħafna. Għalhekk kif kont qed ngħidilkom dawn huma kollha sinjali li wliedna għandhom bżonn jaraw. Fost affarijiet oħrajn imbagħad importanti li naraw li nżommu bilanċ. Importanti li t-tfal tagħna jkollhom ħin għal kollox. Sa f'dan ukoll irid noqgħod attent kif ngħidha. Sa forsi 15-il sena ilu, 20 sena ilu, ma tantx kien hawn wisq attivitajiet fejn u liedna ikunu qegħdin imorru anke wara l-iskejjel tagħna. Futbol iva kien hawn, forsi kien hawn xi ftit bale u xi ftit attivitajiet oħrajn fosthom affarijiet li kienu ilhom scouts, guides, mużew, dutrina. Però llum nibtu ħafna, llum hawn ħafna fejn wieħed jista' jara li jimpenja anka it-tfal f'affarijiet ekstrakurrikulari, kollha affarijiet tajbin, aw drama, minn kollox. You name it, you have it. Aw varjetà sħiħa biex tolqot l-interessi u l-gosti tat-tfal kollha. U nerġa' nsostni kollha huma importanti. Noqogħdu attenti li nżommu bilanċ. Nżommu bilanċ li jkun hemm ħin għal xogħol akademiku, ħin għal attivitajiet bħal dawn, iva jgħidli. Bonġu Sinjura, Vassalli tanto, skużani, Sinjura Vassallo tanti, ntalbok tini l-għażla, hekk jogħġbok iva. Okay, Sinjura Vassallo tanti għal-Avon qed tagħmel no choice għax kien teġa daħal St. Michael School u ħajibqgħu b'dik l-għażla. Grazzi ħafna, Sinjura ġurnata tajba. Bonġu Sinjura Barun, tolbok it-tina l-għażla għal Mason, please. Sinjura Barun qed tagħżel Savio College għal Mason. Grazzi ġurnata tajba, Sinjura. Grazzi. Importanti wkoll li nħallulhom ftit ħin liberu għalihom ukoll, free time, importanti li n-nies ikunu jafu kif jokkupaw ruhom fil-ħin liberu tagħhom. Importanti wkoll il-ħin tal-familja. Nifhem li aħna kollha kemm aħna qed ikollna ħajjiet impenjattivi ħafna llum. Bonġu Sinjura Grima, nittolbok it-tieni l-għażla għal Manuel hekk jogħġbok. Sinjura Grima qed tażel Savio College għal Manuel. Grazzi ġat tajba, Sinjura. Grazzi lilkom. Tajjeb wisq. Nifhem li aħna kollha impenjati, emnuni anke l-ġranet tiegħi jkunu twal ħafna. Nippruvaw jiena u l-mara
nippruvaw nikkumplimentaw xulxin kemm hu possibbli. Sinjura Fenek, bonġu, nitolbok ittina l-għażla għalliem. Is-Sinjura Fenek tażel il-Savio College għalliem. Grazzi ħafna ġadat tajba. U nifhem li mhux kull familja għandha l-istess ċirkustanzi, u kulħadd irid jara familja tiegħu x'ċirkustanzi għandha u jara kif ħajntlaħaq xi forma ta' bilanċ, però importanti. I kif inhi l-familja, i tal-imanatura hi l-kompożizzjoni jew importanti li nsibu ħin għal flimkien, għal uliedna. L-istabbiltà hemm bżonna. It-trobbija, is-sanità minn hemm tkun ġejja. Bonġu, Sur Farrugia, bonġu, nitolbok ittina l-għażla għal Ben hekk jogħġbok. Grazzi ħafna Sur Farrugia qed jażel Savio College għal Ben. Grazzi ġadat tajba. Minn hemm tibda ġejja ċertu konfidenza meħtieġa fina nfusna. Meta nkunu nafu li għandna l-bejta qiegħda hemm, qiegħda b'saħħitha f'posta. Importanti li dik il-bejta nieħdu ħsiebha aħna xogħolna, dak huwa id-dmir tagħna. Sinjura Xerri, bonġu, nitolbok ittina l-għażla għal Gabriel, please. Is-Sinjura Xerri qed tażel Saint Elias għal Gabriel, grazzi u l-kumplimenta ġadat tajba. Grazzi, grazzi. Bonġu. Mhux qed nippretendi perfezzjoni, nassigurakom l-ebda familja mi perfetta, wis inqas tiegħi kollha għandna d-diffikultajiet u nitħabtu mal-ħajja ta' kuljum. Ma nafx jekk għandix. Le. Iva. Sinjura Massa, bonġu, nitolbok ittina l-għażla għal Danilo jekk jogħġbok. Saint Aloysius għal Danilo, Massa, grazzi, Sinjura, komplimenta ġadat tajba. Grazzi, good day. Imma rridu nibqgħu nagħmlu sforz u fejn nirrealizzaw l-affarijiet forsi mhux qegħdin 100% kif nixtiequhom, nifqu ftit, nitkellmu bejnietna u nirranġaw l-affarijiet. Bonġu Sinjura Galja, nitolbok ittina l-għażla l-Kodi jekk jogħġbok. Grazzi Sinjura Galja qed tażel Savio College għal Kodi, grazzi u l-ġurnata tajba. Grazzi. Thank you. Tagħmel importanti kemm jista' jkun nieħdu ħsieb dik il-bejta. Żejra kemm żejra jew kbira kemm kbira, dik hija li ħatati l-istabbiltà meħtieġa għal uliedna. Sinjura Buħaġar, bonġu, nitolbok ittina l-għażla għal Timothy jekk jogħġbok. Is-Sinjura Buħaġar qed tażel Savio College għal Timothy, grazzi u l-ġurnata tajba Sinjura. Grazzi, bye, good day. Nirringrazzjakom tagħna anke li ma tkunux qegħdin iddumu fuq it-telefons ħalli tippermettulna li nkunu mixjin bil-proċess kemm jista' jkun b'mod fluidu. Grazzi, grazzi Sinjura Deċelis, nitolbok ittina l-għażla għal Jake jekk jogħġbok. Bonġu. Is-Sinjura Deċelis qed tażel Savio College għal Jake, grazzi u l-kumplimenta ġadat tajba. Grazzi, bye, good day. Tajjeb wisq. Ekku, issa li jenna isna nofsija għaddejjin b'dan il-proċess ġa intażel il-ranking number 40, il-rank numru 40. Kif qed taraw issa imiss il-41 Vella Luigi. Ikunu qegħdin. Bonġu Sinjura Vella fil-fatt nitolbuk l-għażla Luigi jekk jogħġbok. Grazzi ħafna Sinjura Vella qed tażel Savio College għal Luigi. Grazzi, ġurnata tajba Sinjura. Grazzi, grazzi. Grazzi. Nifhem li iktar ma jgħaddi aktar issir ftit iktar sensittiva u dejqa l-għażla nifhimha. Għalissa għadhom hemm l-għażliet imma iktar ma ħajgħaddi aktar jibdew jonqsu l-għażliet kif għadnilkom il-bieraħ. Importanti tkunu preparati b'iktar minn għażla waħda. Bonġu Sinjura Mifsun, tolbok ittina l-għażla tiegħek għal Kirin hekk jogħġbok. Bonġu. Is-Sinjura Mifsud qed tażel St. Michael's School għal Kirin. Grazzi ġurnata tajba Sinjura. Grazzi ħafna. Ħalli jekk f'każ li xin jaslu biex iċemplulkom ikun laħaq spiċċat l-għażla tal-ewwel skola tagħkom għax in-numru kif qednilkom dak li qed taraw fuq l-iskins bħalissa mhux bil-fors, mhux bil-fors, mhux neċessarjament ħajkun in-numru li ħajsemmulkom meta jċemplulkom għax hemm delay bejn dak li qed taraw u dak li ħad tkun qegħdin tisimgħu qabel dak li qed taraw.
Allura, importanti li konna aktar minn għażla waħda, ħalli f'każi li jgħidulna li dispjaċi dik mhux available, kollok l-oħrajn. Grazzi, Sur Zarb, nitolbok it-tieni l-għażla għal Mattias jekk jogħġbok. Sur Zarb qed jażel Savio College għal Mattias. Grazzi, ġodda tajba, grazzi. Tajjeb wisq. Għalhekk nitolbukom il-kooperazzjoni ta' illi kemm jista' jkun tkun diġà preparati b'dak il-mod u anke ġenitur li jkunu ġa tkellmu bejnietkom ma jkollniex ċansi li toqgħodu ċċemplu lil xulxin u hekk bħal dalgħodu kif qed taraw it-trasmissjoni tkun għaddejja mhux nistgħu noqogħdu ndewmu iżejjed il kulħadd sakemm jingħalaq il-proċess. Mela kont qed ngħid dwar il-bilanċ għaliex. Għax xi kultant qed nispiċċaw inkella brat race sħiħa. Inqumu kmieni ħafna, ħabba trasport u traffiku ħaġa jew oħra, skola, wara l-iskola immorru attività, minn attività għal attività oħra, minn attività oħra ġiri għad-dar homework. Grazzi ħafna, Sinjura Costa Skassar. Good morning, nitolbuk ittina l-għażla għal Janis, please. Is-Sinjura Costa Skassar qed tażel dela sal għal Janis. Grazzi u l-ġurnata tajba. Grazzi. Jaf ikun hemm ġranet meta jkollna bżonn nagħmluha mela le, imma li kuljum tkun hekk. Daqsxejn qed nimlew iż-żejjed. Importanti illi nħallu ftit spazju. Issa dal qed ngħid m'rdux niġġeneralizzaw laqqas. Sinjura Zammit, grazzi, nitolbuk ittina l-għażla għal qgħid li kif għandi nippronunzjah ħalli ngħidu sewwa isem it-tifel Sajrin. Xajron, sewwa. Mela tina l-għażla Xajron hekk jogħġbok, Sinjura. L-għażla ta' skola. Is-Sinjura Zammit qed tażel St. Michael għal Xajron. Grazzi ġodda tajba, Sinjura, ta'. Daqshekk telefonat tista' tkompli b'ġodda tiegħek, ta' Sinjura. Grazzi, bye. Once li nkun kellimtkom jiena minn naħa tiegħi u wara ftit tisimgħuha live fuq id-devices tagħkom, tistgħu tkomplu bl-affarijiet tagħkom, sakemm mhux qed tieħduha bħala divertit toqgħodu taraw daw ix-xandiriet f'idejkom. Ana għandi għażliet mod ieħor kieku jien kif inqattar ħin tiegħi, però kulħadd jagħmelu. Wara li nkellimkom jien tistgħu tkomplu ta' nirringrazzjawkom tal-ħin tagħkom. Kont qed ngħid ma rridx niġġeneralizza meta nkun qed ngħid isma' ma jistax ikun nimpenjaw ruħna ħin kollu b'dak il-mod. Għalfejn? Għax nifhem illi hawn żgħażagħ hawn tfal nitlobkom tkellmuni ftit għax m'iniex ċert jekk isun qatalix l-audio kompletament. All right, xej, grazzi. Kemm inseraħ rasi li l-audio għadu tajjeb. No problem fidejja. Għalfej qed ngħid dan għax hawn żgħażagħ hawn tfal illi mbagħad jimpenjaw ruhom b'livell semi-professjonali u professjonali wkoll f'ċertu oqsma tal-ħajja, partikolarment ċertu sports, ċertu disċiplini, u dak inevitabilment mbagħad se jitlob impenn naf tfal li fil-5 ta' filgħodu jkunu qegħdin ġa lesti biex imorru f'pixxina jitrenjaw ħalli qabel l-iskola jkunu ġa għamlu session tagħhom u ġieli anke mbagħad wara jkollhom xi session oħra ma' oħrajn. Daka jien meta qed nitkellem fuq in-norma u n-norma mhux daqshekk teżisti għax kulħadd għandu l-istorja tiegħu, però biex nieħu bilanċ kemm jista' jkun siewi għal kulħadd. U nagħtu ċans it-tfal ikollhom it-tfulija. Għax kultant taqqas dak iċ-ċans. Meta nagħtu ċans il-xulxin, espressjoni bl-Ingliż, let's take the time to stop and smell the flowers. U għal kulħadd din importanti. Kemm hu sew illi meta jkollok il-waqt tieqaf ftit u tapprezza. Grazzi, is-Sur Fenek, l-għażla tiegħek għal Karl hekk jogħġbok. Is-Sur Fenek qed jażel Savio College għal Karl. Grazzi, Sur Fenek ġodda tajba. Grazzi daqshekk ta' thank you, bye bye. Tajjeb ħafna. U lidna stess juruna, ġifieri ejja naraw is-sinjali li jkunu qegħdin jgħaddunna huma wkoll minn dak li jgħidu dak li ma jgħidux, mill-mannerisms tagħhom, mill-emozzjonijiet tagħhom kif ikunu qegħdin jespremuhom, ikunu qegħdin jikkomunikaw ħin kollu magħna. Sur Katania naħseb hekk fim tajjeb, Sinjura Katania, bonġu l-għażla tiegħek għal Andrew, please. Is-Sinjura Katania qed tażel Savio College għal Andrew. Grazzi u l-ġurnata tajba, Sinjura, grazzi.
Sewa. U matul dawn il-5 snin, ħankunu qegħdin naraw illu li jedna dal-waqt miegħek Sur Kutaj kemm nagħlaq il-frażi u nkompli miegħek ta' naraw illu li jedna illi minn tfal żgħar jibdew isiru adolescenti u dik iġib sfidi oħrajn inkompli fuqha. Mela Sur Kutaj nitolbu kittina l-għażla għal Javier naħseb suppost nsejjaħlu t-tifel u xek. Is-Sur Kutajjar qed jażel Savio College għal Javier. Grazzi u l-ġurnata tajba. Grazzi. U ma tkunx tranzizzjoni faċli għal ħadd, partikolarment għal uliedna. Għasalina bħala ġenituri hija unika minn kull wil tal-ieħor. U m'hemmx għax is-Sinjura Vella, bonġu l-għażla tiegħek għal Mason, please. Bonġu Sinjura Vella. Minix nismaħħa Sinjura Vella. Ma nafx jekk it-telefonata waqgħetx jew għaddiċ u minix nisma' jiena. Jekk jogħġbok, grazzi. Okay, se jkunu qegħdin jerġgħu iċemplu lis-Sinjura Vella. Ma nafx jekk tiftakrux meta intkom għaddejtu minn dik il-qalba li minn tfal tibda ssir adolescenti qed tibqa' tikber. U tibda ma tkunx taf fejn hu postok fis-soċjetà, tibda tiskoprih. U tibda tittestja daqsxejn l-ilmijiet. U dak l-ewwel testing li jsir huwa magħna ġenituri. Dak li jkun kulħadd jipprova jinseċ l-ispazju tiegħu anke fiħdan il-familja, fiħdan il-grupp, fiħdan is-soċjetà. U dejjem ikun hemm dak il-ftit ta' taqlib. Grazzi ħafna, Sinjura Vella, nitolbu kittina l-għażla għal Mason hekk jogħġbok. Grazzi ħafna, Sinjura Vella, qed tagħżel St. Michael għal Mason. Grazzi ġota tajba. Grazzi. Hemmhekk ikun iż-żmien fejn nittestjaw ħafna l-paċenzja tagħna. Irridu nitalmu ħafna, nibbilanċaw. Ma nafx jekk intkomx dilettanti tal-arti. Se ngħidilkom. Sinjura Laurenti Engerek, jogħġbok nitolbu kittina l-għażla għal Abraham, please. Is-Sinjura Laurenti Engerek qed tagħżel Savio College għal Abraham. Grazzi u l-ġurnata tajba. Grazzi, good day, bye-bye. Għal min mhux dilettant, nissuġġerilu jiggooglja u mbagħad ma nafx hekk x'ġa semmejtilkom naħseb darba f'xi trasmissjoni bil-fors magħkom The Prodigal Son ta' Rembrandt. U f'din il-pittura Rembrandt għandek il-missier li qiegħed bideh fuq ibnu il-ħali, ngħidulu aħna, qiegħed arkub teħ qudiemu. Grazzi ħafna Sinjura Grek, se tagħmel l-għażla tiegħek għal Vladimir u Alexander hekk jogħġbok. Mela s-Sinjura Grek qed tagħmel l-għażla għal Vladimir u Alexander li huma tewmin St. Michael School. Grazzi ħafna ġradet tajba, Sinjura. Grazzi. U Rembrandt bħala metafora, bħala messaġġ għażel illi dej il-missier jagħmel waħda ta' raġel u waħda aktar femminili. Waħda aktar maskili u waħda aktar femminili. Għaliex? Biex kemm jista' jkun jgħaddi l-messaġġ li bħala missier kellu jkun sew caring kif ukoll rett u dixxiplinat. Is-Sur Cesare, l-għażla tiegħek għal Jamie jekk jogħġbok? Nitolbok tgħidilna. Mela s-Sur Cesare qed jagħżel St. Aloysius għal Jamie. Grazzi, ġradat tajba. Grazzi ħafna. U hekk irdu nibqgħu nkunu dejjem aħna. Bimħabba kbira dejjem, compassionate, nadru, nifmu, ma mhux kollox jgħaddi. Li tferma hemm tkun. Is-sewwa irdu nibqgħu narfuh. Grazzi ħafna mela bonġu Sur Fenek nitolbuk tgħidilna l-għażla tiegħek għal Ġerom jekk jogħġbok. Mela s-Sur Fenek qed jagħżel Savio College għal Ġerom. Grazzi. U b'dik l-għażla fil-fatt Savio College hekk spiċċaw l-available places tiegħu u ħankunu qegħdin naqraw l-ismijiet ta' tfal kollha illi ġew magħżula hekk kif ituni l-grafika min-naħa tar-reġija
naqraw l-ismijiet kollha tat-tfal illi ġew fil-fatt inklużi ġewwa Savio College. Grazzi ħafna, ħankun nista' naqrahomkom. Mela, dawn huma tfal illi rreġistraw ruhom Savio College. Sammut Zejn Joseph, Da Bono Gianluca, Da Battista Luigi, Kakija Mallija Jan, Aġus Cosby Andrea, Zarb Zelenio, Brinkat Caden, Galja Samuel, Mikallef Denzil, Laus Medati Liam John, Mifsud Noah, Camilleri Isaac, Mikallef Luke, Xkembri Mattia, Farrugia Mason, Zammit Danilo Thomas, Tanti Xandru, Barun Mason, Grima Manuel, Fenek Liam, Farrugia Ben, Galia Cody, Bohaja Timothy, Decelis Jake, Vella Luigi, Zarb Mattias, Fenek Karl, Catania Andrew, Kutajjar Javier, Laurenti Engrer Abraham Jude, Fenek Jerome. Awguri dak it-tfal illi issa saru studenti ta' Savio College. Grazzi ħafna. Tajjeb ħafna, bonġu Sinjura Mifsud, nitolbu kittina l-għażla l-Andreas. Grazzi ħafna, Sinjura Mifsud qed tagħżel St. Michael's School għal Andreas. Grazzi ġodda tajba, Sinjura. Tajjeb. Mela, kif qed taraw issa fil-fatt il-grafika qed tirrappreżenta li għandna skola li għalqet sewwa Sinjura Tard bonġu. Mela, Sinjura Tard qed tagħmel għażla St. Michael għal Xavier. Grazzi ħafna ġodda tajba, Sinjura. Grazzi. U nibda nifhem li issa jista' jkun hemm min forsi kien xtaq li ħajkollu Savio, issa Savio m'għadix. Fost l-għażliet allura rridu mmorru għall iskola l-oħra li kont qed tikkontempla. U hekk ħajbqa' sejjer sakemm fl-aħħar nagħlqu l-iskejjel kollha u nkunu għalaqna wkoll l-għażliet tagħkom. Sura Ġus, bonġu, l-għażla tiegħek għal Ġejk jekk jogħġbok Sinjura skużani. Sinjura Ġus, bonġu. Saint Elias għal Ġejk, grazzi Sinjura Ġus, ġodda tajba. Grazzi ħafna. Tajjeb, wis. Nġorbu ftit għax il-Grizmin ħajibdew jixxuttaw. Mela. Sinjura Greg bonġu, nitolbu kittina l-għażla għal-Eton. Sinjura Greg qed tagħżel St. Michael's għal-Eton. Grazzi ġodda tajba, Sinjura. Grazzi. Meta nkunu qed naraw li tfal tagħna dejjem minn dawn il-mument ta' bidliet, tajjeb li nuru d-disponibilità tagħna, tajjeb li nippruvaw kemm hu possibbli nitkellmu, irridu ntuhom spazju wkoll għalihom. Sinjura Avellino, bonġu, nitolbu kittina l-għażla għal Alex jekk jogħġbok. Is-Sinjura Avellino qed tagħżel St. Aloysius għal Alex. Grazzi ġodda tajba, Sinjura. Dan m'hemmx riċetta, Sinjuri, ara ma taħsbux illi jiena qed ngħidilkom xi ħaġa foolproof illi żgur you'll get it right. Anka jiena mawlidi stess nkun ħin kollu qed nitgħallem biex nara x'għandi u m'għandix nagħmel. Però tajjeb li ħin kollu tipprova tara li turi disponibilità stessin ta' xejn libertà. Sinjura Xiberras, bonġu, tolbu kittina l-għażla għal-Kierin, please. Is-Sinjura Xiberras qed tagħżel St. Michael's għal-Kierin, grazzi ġodda tajba, Sinjura. Sewwa wisq. Bonġu Sinjura Muscat, nitolbu kittina l-għażla għal Jerome jekk jogħġbok. Sinjura Muscat qed tagħżel Stella Maris għal Jerome, grazzi ġodda tajba. Sewwa. Bonġu Sinjura Borġ, nitolbu kittina l-għażla għal Kit jekk jogħġbok.
Is-Sinjura Borġ qed tażel de la Sal għal Kit. Grazzi ħafna ġata tajba. F'każ illi taraw illi mbagħad anke f'daw il-mumenti qed issibu diffikultà jew għax tiġi espressa wkoll id-diffikultà minnu li jitkom stess, tiddejqu xejn tfittxu l-għajnuna. Ejdilna. Bonġu, Sinjura Llul, l-għażla tiegħek Andrew, skużani għax kienet kelli l-kollega qed tkellimni wkoll. Grazzi intorbu kittina l-għażla, Sana Luigi, mela Sinjura Llul qed tażel Sana Luigi għal Andrew. Grazzi ħafna ġadat tajba. Aħna l-iskejjel tagħna kollha għandhom servizzi li fil-fatt joffri anke s-Segretarjat Edukazzjoni Nisranija u kif ukoll għandhom xi professjonisti oħrajn miżjuda min-naħa tagħhom xi drabi illi jippruvaw jassistu mill-aspetti kollha psikosoċjali li jista' jkun hemm bżonn fl-iskejjel. Ivarjaw minn counselors għal social workers, psychologists, play therapists, occupational therapists. Għalhekk importanti li fejn tibdew tinnutaw li hemm xi diffikultà li m'intomx tispjegawha, m'intomx taslu għal soluzzjoni. Grazzi ħafna, Sinjora Nicolosi, bonġu, intolbu kittina l-għażla Alessandro. Is-Sinjora Nicolosi tażel de la Sala l-Alessandro, grazzi, u l-ġurnata tajba. Nifhem illi mhix dejjem tkun inha faċli illi forsi nfittxu għajnuna. Jien l-ewwel wieħed minn xi wieħed li nfittex malajr għajnuna ma tħadd ieħor. Sinjora Mikallef, bonġu, nitolbu kittina l-għażla lejdinek jogħġbok. Is-Sinjura Mikallef qed tażel St. Michael għal Ejdin, grazzi ħafna ġadat tajba. Madankollu jiġu momenti fejn irdu narfu l-limiti tagħna u hawn professjonisti mħarġa fl-oqsma differenti illi jistgħu jtuna ħafna appoġġ. Bonġu Sinjura Brinkat, nitolbu kittina l-għażla tiegħek għal Mattias jekk jogħġbok. Is-Sinjura Brinkat qed tażel St. Michael għal Mattias. Grazzi ħafna u l-ġurnata tajba. Dan kollu jsir f'ambjent ta' sigurtà ħobb ngħidlu jien, f'ambjent caring, f'ambjent safe, fejn poġġu bil-qiegħda u nitkellmu mal-kollegi u naraw x'hemm bżonn isir. Dejjem fit. Fittxuha meta jkollkom bżonn din għajnu, tkellmu, dialogaw, ejja ma nibżawx iż-żejjed, ejja ma nalarmawx ruħna, iż-żejjed lanqas m'hemmx għalfejn. Għal kull ħaġa ta' xejn mill-ewwel wieħed jibda jimla rasu u hekk m'għandniex għalfejn. Imma fejn naraw li veru hemm bżonn, tajjeb illi nfittxu għal-għajnuna. Tgħidli imma jien kif ħankun naf meta jkun hemm bżonn. Naħseb l-aħjar riga illi nista' nipprova nagħti jekk taraw bidla mhux spjegabbli. Għajdli? Bonġu Sinjura Pizzani. Bonġu Sinjura Pizzani, tolbok it-tieni l-għażla għal Bentley jekk jogħġbok. Sinjura Pizzani qed tażel St. Aloysius għal Bentley, grazzi ġata tajba. Sewa wisq. Malku qed ngħidilkom bidla mhux spjegabbli, speċjalment bidla ħesrem mhux spjegabbli. Tgħidli mhux spjegabbli inti jekk tara xi bidla fl-atteġġament ta' xi ħadd tara aktar ansjuż, aktar qed inkwieta. Imma taf illi ġej żmien ta' eżamijiet. Bonġu Sinjura Mikallef, tolbu kittina l-għażla għal Luke jekk jogħġbok. St. Aloysius, is-Sinjura Mikallef qed tażel St. Aloysius għal Luke. Thank you very much, ġa tajba. Mela jekk taf li ġej żmien ta' xejn ansjetà ovvja li t-tifel qed tarah ftit iktar inkwetat. Jekk taf illi kellu xi daqsxejn xi jgħid kien hemm xi daqsxejn ta' disgwit ma' sħabu. Bonġu Sinjura Kassar, tolbu kittina l-għażla għal Isaac jekk jogħġbok. Grazzi ħafna Sinjura Kassar qed jażlu St. Michael sal Isaac, grazzi ħafna ġadat tajba. Mela hemmhekk għandek raġuni għalfejn qed tara xi bidliet. Anke xi kultant. Bonġu Sinjura Satarjano, tolbu kittina l-għażla għal Ġan jekk jogħġbok. Is-Sinjura Satarjano qed tażel St. Michael għal Ġan, grazzi u l-ġurnata tajba.
xi kultant tiskanta ikun hawn min jiġi impattat ukoll minn mietet il-ħuta. Ħansemmi forsi l-aspett li dak li jkun jidher li jorbot affezzjoni. Imma xorta waħda, jekk dik hija l-pett u jkun hemm element ta' bond ta' relazzjoni, jaf anka dik il-mewta teffettwa wkoll il-bidla tal-burdata. Bonġu Sinjura Xkembri, tolbuk tgħidilna l-għażla tiegħek għal Gabriel jekk jogħġbok. Grazzi ħafna Sinjura Xkembri qed tagħżel Saint Michael għal Gabriel, grazzi ħafna l-ġurnata tajba. Meta kollha huma raġunijiet u hemm diversi oħrajn sewwa jekk għaddej daqsxejn waħda xi ħaġa fil-familja, mhux ovvja li ħad tara xi impatt fuq it-tfal, mela hemmhekk għandek raġuni fejn qed tara bidla fuq lidek. Imma fejn ma tara xejn, fejn ma tistax tifhem, ma tistax tispjega u meta titkellem u tidjaloga mhux qed tidħol raġuni valida għal bidla fl-attitudni, għal bidla fl-imġiba, għal bidla fl-emozzjonijiet, ir-raxxibilità tagħhom, hemmhekk fejn forsi ta' min wieħed jibda joqgħod attent. U l-bidla ma tkunx ġejja biss minn perspettiva waħda, tibqa' tara diversi bidliet. Bonġu Sinjura Ħidin, tolbok ittina l-għażla għal Luka jekk jogħġbok. Grazzi ħafna Sinjura Ħili qed tagħżel Saint Aloysius għal Luka. Grazzi ħafna u l-kumplament tal-ġurnata tajba. Meta l-bidliet ikunu ħesrem f'diversi ambiti u mhux spjegabbli, hemmhekk tajjeb li nitkellmu ma' wliedna imma nfittxu anke l-għajnuna jekk ikun meħtieġ. Ir-raġuni jistgħu jkunu diversi li x'ħajkun ma nistax ngħidilkom. Sinjura Portelli, bonġu, nitolbok ittina l-għażla għal Marli jekk jogħġbok. Is-Sinjura Portelli qed tagħżel Saint Aloysius għal Marli, grazzi u l-ġurnata tajba. U l-iskejjel għandhom il-professjonisti li jkunu jistgħu dejjem bil-kunsens tagħkom jaħdmu ma' wliedkom u anke jaħdmu magħkom fejn hu meħtieġ biex kemm jista' jkun nifhmu l-ewwel u nippruvaw nindirizzaw flimkien is-sitwazzjoni. Ħafna drabi mhux aħna nindirizzaw is-sitwazzjonijiet, we equip lill-uliedna to address their own issues għax fil-verità aħna f'ħajjitna rridu nitalmu li d-diffikultajiet li qed naffaċċaw aħna rridu nirrisolvuhom mhux ħadd ieħor jirrisolvihom għalina. Imma kif inkunu għadna qegħdin nikbru, ikun importanti niġu mogħtija għal dik l-għajnuna. Sinjura Piżani, bonġu, nitolbok ittina l-għażla għal Mattias jekk jogħġbok. Is-Sinjura Piżani qed tagħżel St. Michael's School għal Mattias. Grazzi u l-ġurnata tajba. U dak fejn jiġi l-aspett psikosoċjali. Illi bonġu Sinjura Gravina, nitolbok ittina l-għażla għal Nicholas, please. Grazzi ħafna, bonġu, kellimna Nikolas ukoll. Nikolas qed jażel dela sala li ħin nifsu, proset, grazzi u l-kumpliment tal-ġurnata tajba. Tajjeb ħafna. Nikolas issib li llum kien qiegħed id-dar u seta' jgħidilna u l-għażla tiegħu. Tajjeb. Jorbot ħafna mal-aspett emottiv huwa il-bonds li uliedna irabbu anka mal-ħbieb is-circle of friends li bdew jagħmlu fl-iskola ħafna drabi, però anka fiċriki oħrajn li huma ikunu involuti fihom. Ejja nħeġġu lil uliedna naraw li jkollhom multiple minn dawn is-circle of friends mhux wieħed importanti. Grazzi Sinjora Desira, bonġu, nitolbok tini l-għażla tiegħek għal Zdenjek sewwa, qed ngħidu Zdenjek sewwa. L-għażla għal Zdenjek mela please. Is-Sinjura Desira tagħżel St. Michael's għal Zdenjek, grazzi ħafna u kumpliment tal-ġurnata tajba. Ejja nħeġġuhom biex ikollhom diversi gruppi. Tgħidli għaliex. Għax meta iktar ma jikbru mbagħad f'salt wieħed ma jiġri xi ħaġa fi grupp. Bonġu Sinjura Downham. Nista' tkellem bil-Malti iva jidher. Bonġu, l-għażla tiegħek għalitin hekk jogħġbok. Grazzi ħafna Sinjura Downham qed tagħżel St. Aloysius għalitin. Grazzi u ġurnata tajba.
daw il-gruppi ġieli jiffurmaw ruhom, u kif jiffurmaw ruhom jerġgħu jiddisintegraw ruhom, u ma tkunux tridu li hu li jidkom f'salt wieħed jispiċċaw il-grupp li fih investew kollox jintelfilhom kollu. Sinjura Vallone, bonġu, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għall-iem jekk jogħġbok. Is-Sinjura Vallone qed tażel Stella Maris għall-iem, grazzi u l-ġurnata it-tajba. U bekk wasanna fil-fatt tal-rank 78. Fadlinna għadna laqas il-ħakna n-nofs. Għad fadal daqxej waħda dal-għodu. Bonġu, Sinjura Xwireb, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Zek jekk jogħġbok. Grazzi ħafna, Sinjura Xwireb qed tażel St. Michael's School għal Zek. Grazzi ħafna, ġodda tajba. Tajjeb. Ok, għalek kont qed ngħidilkom, ħeġġuhom minn issa, kif għadhom qed jibdew is-sekondarja biex kemm jista' jkun jitħaltu ma' diversi tfal. Kemm hu possibbli għax nifhem li hemm karattri u karattri, u mhux il-karattri kollha jgħidu pjaċir li jitħaltu żejjed u min-naħa tagħna ma rridux nisfurzaw iż-żejjed laqqas għax imbagħad nispiċċaw inkunu overpowering fuq it-tfal tagħna u iktar inħossuhom inġeluhom iħossuhom mhux tajjeb. Tgħidli Marelli kemm irid noqgħod attent, iwa mhux hekk inti mhux hekk ikollok tagħmel ħin kollu fil-ħajja ta' kuljum, ma kulħadd taħseb wara ma' wliedek li huma leżes. Naħseb li tajjeb ukoll nispjegalkom ftit kif għandi l-opportunità huwa dwar il-bidliet li għaddejjin ukoll fl-aspett akademiku. Partikolarment brabta ma' dak illi aħna nafuh bħala low level, is-Secondary Education Certificate fil-fatt ilu ma jkun low level minn ta' żminijietna. Għax aħna konna nagħmlu l-eżamijiet illi kienu ta' examination boards barranin, però ma' d-disajnijat mbagħad kienu l-eżamijiet kollha saru jkunu provduti mill-MATSEC, mill-Matriculation Board, Matriculation Secondary Education Certificate Board, u illum il-sistema ta' SEC qiegħda tevolvi. Fil-fatt qegħdin bħalissa f'fażi ta' tranzizzjoni, għandna l-istudenti li qegħdin fil-Form 3 konna sejħulhom sa ftit ilu il-Year 9 u fil-Year 10 il-Form 4 ta' qabel illi teġa qegħdin bis-sistema il-ġdida li issa nibda nispjegalkom bil-mod x'inhi. Bonġu Sinjura Zammit, nitolbok tgħidli l-għażla tiegħek għal Kieran, please. Il-Sinjura Zammit ta' St. Michael għal Kieran, grazzi u l-kumpliment tal-ġota tajba. U għatanna dawk illi din is-sena għalqu l-Form 5 bħalissa qed jagħmlu is-SEC tagħhom illi għadhom bis-sistema ejja nsejħulek l-antika. Bonġu Sinjura Galja, nitolbok ittina l-għażla għal Lukas jekk jogħġbok. St. Michael's School għal Lukas, grazzi u l-ġurnata tajba. U x'bidla hemm għaddejja. Ma nafx kemm il-darba forsi riflettejtu fuq il-mod ta' kif taħdem is-sistema edukattiva tagħna. Illi għandha ħafna tajjeb. Kull min minna b'xi mod irnexxielu jimxi fil-ħajja edukattiva tiegħu jikseb karriera. Bonġu Sinjura Gill, nitolbok ittina l-għażla l-Benjamin jekk jogħġbok. Grazzi ħafna s-Sinjura Gill tażel St. Aloysius għal Benjamin, grazzi ġodda tajba. Daw kollha li kienu suċċess li rnexxew fil-ħajja tagħhom, partikolarment fl-ambitu akademiku u professjonali. Ħejdu ma xemm ħażin, aħna morna sewwa, veru. Bonġu Sinjura Grek, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Luke jekk jogħġbok. St. Michael's School għal Luke, grazzi ħafna Sinjura. U ħatmet jgħid li s-sistema kienet ħażina, assolutament le. Is-sistema kienet tajba, kellha xi affarijiet illi kienu qegħdin ikomplu jirrinfurzaw kultura li aħna għandna. Bonġu Sinjura Karwana, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Thomas jekk jogħġbok. Is-Sinjura Karwana qed tażel St. Michael's School għal Thomas, grazzi u l-ġurnata tajba. X'kultura qiegħed nitkellem dwarha? Il-kultura kompetittiva, aħna ngħixu fuq blata jew ftit blajjet żgħar imdawrin bl-ibħra. U veru li bonġu
Grazzi, bonġu, Signora Davis, it-tini l-għazla għal-Adrian, please. Signora Davis tażel St. Michael għal-Adrian, grazzi u ġurnata tajba. U aħna ngħidu għal kull għadma u mitkelb. Allura dejjem hemm l-element kompetittiv, le? Ejja nippruvaw nkunu aħjar minn ħaddieħor biex kemm jista' jkun assiguraw ruħna illi aħna niksbu. Signora Camilleri, bonġu tal-bokettina l-għażla għal Ben, bonġu. Kuraġġ, grazzi. Ux, anka tiegħi qalbi qed tittestjawili, Sinjura, ta' nkunu wkoll ġifieri. Grazzi mela Sinjura Camilleri qed tagħżel St. Michael sewwa qed ngħidu għal Ben, bonġu tajba, grazzi. Grazzi, bye. Għax ovvjament aħna qed nittestjawlkom qalbkom minnkom tittestjawna qalbna wkoll, ta' ġifieri reċiproka tkun il-biċċa. Bonġu, Sinjura Kurmi, nitolbu kittina l-għażla għal Jaden, please. Is-Sinjora Kurmi qed tagħżel Stella Maris għal Jaden. Grazzi ħafna ġadet tajba. Grazzi, bye. Sewa. Bit bissima kultant nieħu biex li jkun hemm minn qasir ħin, mhux ma jtantx ikollna ċans, kolkom ċans ukoll tesprimu l-emozzjonijiet tagħkom dak il-mod. Napprezza ħafna anke il-gratitudni intkom tkunu qegħdin turu għall-ħidma tkun għaddejja ta'. U dan iġib element kompetittiv. Eżaġerat, il-kompetizzjoni sana importanti. Għaxek ma nikkompetux ftit u jina ġiliet, Iva. Bonġu Sinjura Kawki, nitolbok it-tina l-għażla għal Jack jekk jogħġbok. Is-Sinjura Kawki qed tagħżel St. Michael's għal Jack. Grazzi u ġodha tajba, Sinjura. Grazzi, bye, good day. L-aħjar kompetizzjoni hija waħda, dik ma' nfusna. Għalfej. Għaxek qed nikkompeti ma' ħadd ieħor apparti li mhix dejjem hija sana, ħajġi mument fejn forsi jiena rejt qiegħed l-ewwel wieħed. Għala m'għandix ma fadallix iktar issa fejn nibqa' sejjer. Meta qed nikkompeti miegħi innifsi, l-istandard dejjem qed nollih għax jiena dejjem nipprova ntejjeb minn dak li jien illum. St. Monica Schools illum mhux ħansemmu mhux tal-bniet. Il-motto tagħhom hu every day better. U hekk għandna nkunu. Every day better, nipprovaw li dejjem intejbu li nfusna u dak huwa l-element ta' kompetizzjoni li nieħdu pjaċir illi tajjeb irrawmu fuq liedna biex niksbu l-eċċellenza billi nitqablu ma' nfusna. Qegħdin fuq taraġġ u dejjem tilajn skaluna. Imma s-sistema tagħna tal-kompetittività tagħna dejjem ħarset lejn b'mod eżaġerat l-eżamijiet bħala mezz kif nażlu għax dik hija l-verità. Aħna meta konna qed nibdew irrabbu tfal tagħna u daw ħajibdew jimxu. X'ħin jagħtu l-ewwel ġiex passi u jaqgħu. X'nagħmlu? B'mod naturali nnewlulhom subajna. Huma jaqbdulna subajna u ngħinuhom iqumu bil-wieqfa biex ikomplu jagħtu l-passi. Ħadu żball kienu qed jitgħallmu u għennihom jirkupraw u jitgħallmu biex darb'oħra ma jaqgħux hekk u jimxu bil-kwiet. Mentri malli mbagħad nitlu f'qafas aktar formali, aktar skolastiku kif nafu aħna, meta bniedem jibda jieħu żball nibdew nitkellmu weħel għadda, mentri diskorsna m'għandux ikun hekk. Bħalissa wasanna saw, ejja narfu fejn qegħdin, ejja narfu fejn għandna mmorru, ejja nkomplu nibnu skaluna. Bonġu Sinjura Fava, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal elajjek jogħġbok. Is-Sinjura Fava tagħżel St. Michael's għal Elaj. Grazzi u ġodha tajba, Sinjura. Grazzi ħafna, grazzi lilek. Good day, bye. U dik il-kultura ta' continual growth, ta' proċess illi miexi. Bonġu Sinjura Saliba, nitolbok ittina l-għażla għal Zek jekk jogħġbok. Mis-Sinjora Saliba tagħżel St. Aloysius għal Zek, grazzi u l-ġurnata tajba. Grazzi. L-eżamijiet, l-eżagerazzjoni tal-eżamijiet, għax l-eżamijiet mhumiex ħżin, l-eżamijiet huma tajbin, imma l-eżagerazzjonijiet tal-eżamijiet mhumiex kongruenti, mhumiex fit ma' dan it-tip ta' ħsieb illi qegħdin nippruvaw inrawmu fina nfusna illi aħna qegħdin kontinwament nikbru. Sinjura Ebid, bonġu, nitolbok it-tina l-għażla għal Loaj.
Is-Sinjura Ebid tażel St. Albert għall-OI. Grazzi u ġurnata tajba, Sinjura. Grazzi, grazzi. U forsi tiftakru kif meta konna iżgħar aħna ħanejt għalija jiena kien ikolli at least 3 sessjonijiet ta' eżamijiet tal-miliet, tal-għid, tal-aħħar tas-sena. Barra minn hekk kien ikollna diversi momenti ta' testijiet. U l-tip ta' talim illi xi drabi dak kien iħeġġeġ kien ikun talim għall-eżami. Jiena mor tajjeb kieku mhux qiegħed illum irnexxieli kampajt. Sur Bonnici, Bunġu, nitolbok ittina l-għażla għal simawek jogħġbok. Bunġu. Grazzi ħafna Sur Bonnici qed jażel St. Michael School għal simaw. Grazzi u ġada tajba. Grazzi lilek, bye. Imma kieku jkollok issaqsini kemm minn dawk l-affarijiet kollha għadni sal-lum vera niftakar? Bonġu Sinjura Xwiereb, tina l-għażla tiegħek għal Alex, please. Waqgħet il-linja tlobkom terġgħu taqbdu lis-Sinjura Xwiereb jekk jogħġobkom. Grazzi ħafna. Kemm minn dawk l-affarijiet vera internalizzajt mhux kollox, nassigurakom. U intkom tistgħu tikkonfermaw żgur. Għaliex għax inkunu darrejna moħħna, aħna bħal computers xi ftit. Għandek ir-read and write memory, għandek il-read-only memory, għandek il-parti tar-RAM li nużaw kemm jista' jkun ta' malajra, għandek il-ROM li kemm jista' jkun inħallu hemm biex nerfgħu l-affarijiet fit-tul. Imma r-RAM nippruvaw nisvujtawha malajr, ħalli nħallu spazju x'inkella moħħna ma jerfax ħafna. U hekk nagħmlu għall-eżamijiet. Ejja għandi bżonn nitgħallem daw. Nitgħallimhom hekk ħafna drilling hekk, nitgħallimhom kif jgħadda l-eżami, wipe clean kemm jista' jkun ħalli ngħaddu għall-limis. U dik mhijiex it-tip ta' edukazzjoni li nixtiequ. Mhijiex it-tip ta' edukazzjoni li trawwem vera kreattività, innovazzjoni, ħsieb kritiku. U għalhekk inna snin. Bonġu Sinjura Xwiereb, nitolbok ittina l-għażla għal Alex jekk jogħġbok. Iva, Sinjura Xwiereb qed tażel St. Elias għal Alex. Grazzi ġurnata tajba, Sinjura. Grazzi lilkom, bye. Thank you, good day. Inna snin għaddejjin bi proċess u f'dan l-ambitu naħseb aħna ħafna drabi ingergru għal politiċi li mhix dejjem bil-fors jimxu jitfejt ma' xulxejn. Grazzi, Sinjura Newsted, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Jake jekk jogħġbok. St. Michael School għal Jake, nirringrazzjak u ġurnata tajba. Iżda f'dan l-ambitu ikolli ngħid proset lill-politiċi wkoll li minkejja d-diverġenzi u d-differenzi li jkun hemm bejniethom però inżamm element ta' kontinwità matul is-snin tul daw l-aħħar jien inni fil-professjoni minn 97 sal-lum u minn qabel dak iż-żminijiet kien teġa beda ħsieb għal min fostkom huwa edukatur u min jistudja l-edukazzjoni wieħed mill-iktar dokumenti li kien seminal li influenza ħafna kien Tomorrow Schools. Nsellem minn hawnhekk il-Professor Kenny Twain illi kien involut ħafna fih dak u diversi oħrajn illi kien fil-fatt beda anqal dan il-ħsieb ejja nħarsu sew lejn x'tip ta' edukazzjoni qegħdin inkomplu nipperpetwaw fl-iskejjel tagħna qed nagħmlu ħafna ġid qed nimxu l quddiem. Is-sistema edukattiva tagħna pjuttost żagħżugħa, imma fl-istess ħin għamlet passi kbar avvanzajna l-ħaqna edukazzjoni għal kulħadd, not to be taken for granted. Għandna sentejiżmu iwa imma rata illi meta komparata ma' pajjiżi oħrajn mhijiex allarmanti ta' barra minn hawn bħala settur li ringrazzjaw il-bambin ukoll għandna rata ta' sentejiżmu vera baxxa, kważi negliġibbli fil-fatt. U meta ngħidu għas-sentejiżmu, s-sentejiżmu li ma jkunx ġustifikat. Ġifieri hemm ħafna fuq xiex ngħidu grazzi lil dawk li ġew qabilna u proset tal-ħidma kollha li saret. Sinjura Għaxa, Bonġu, nitolbok ittina l-għażla għal Isaac jekk jogħġbok. Grazzi ħafna, Sinjura Għaxa, ġurnata tajba, St. Michael School għal Isaac, grazzi ħafna. Bye. St. Michael School għal Isaac mela wkoll. Imma tajjeb naraw fejn nevolvu. U kien beda minn dakinhar, beda jissemma, hemm bżonn indaħlu aktar continuous assessment. Sinjura Farrugia, nitolbok ittina l-għażla għalitin hekk jogħġbok.
Is-Sinjura Farrugia tażel St. Michael's għal Eton. Grazzi u ġurnata tajba, Sinjura. Bye, good day, thank you. U ilu minn dakinhar illi beda dan il-ħsieb illi hemm bżonn naraw il-mod kif aħna nassessjaw għax qed jeffettwaw wkoll il-mod kif aħna nagħmlu. Sinjura Zerafa, bonġu, nitolbok tina l-għasla għal-Mason, please. Bonġu, Sinjura. Waqt il-linja, nitlobkom terġgħu jekk jogħġobkom. Iċċemplu lis-Sinjura Zerafa. L-iktar ħaġa importanti hija li l-pedagoġija u l-assessjar ikunu ħaġa mwaħda. Inti meta qed tassessja ġifieri meta tara kif inti sejjer. Grazzi, Annelise, thank you. Sinjura Zerafa, nitolbok it-tini l-għażla għal-Mason, please. Is-Sinjura Zerafa tażel St. Aloysius għal-Mason. Grazzi, ġota tajba, Sinjura. Bye, good day, thank you. Inti meta qed tassessja l-għana ewlieni tal-assessjar huwa biex tara fejn inti qiegħed, ħalli tara fejn għandek tkompli tibni. Daku. Dak li aħna nsejħulu assessjar formattiv għax qed jgħinek tkompli tifforma ruħek. Sinjura Borġ, bonġu, nitolbok it-tina l-għażla tiegħek għal Ashton, please. Yes, ejdli Ashton, ejdli. Ejdli, muxkilt il-bira Ashton, ejdli x'għażla ta' skola ħat tagħmel, sabiħ, mhux hekk? St. Michael's School, grazzi Ashton. L-għażla tiegħu hija St. Michael's School. Grazzi ħafna ġara tajba, Sinjura, u Ashton ukoll. Bye, good day. Ashton fil-li kien ħajjgħidu fil-imbazz tagħha fl-aħħar momenti ma kienx jaf x'ħajqbad jgħidli imma ħarġitlu wkoll l-isem tal-iskola. Tajjeb. L-assessjar veru li għandu mbagħad l-aspett aktar summattiv tiegħu. Sinjura Zoppardi, grazzi, tina l-għażla tiegħek għal Zek jekk jogħġbok. Is-Sinjura Zoppardi tażel St. Michael School għal Zek. Grazzi ħafna ġota tajba, Sinjura. Bye, thank you, good day. Hemm l-aspett ukoll dak summattiv, ġifieri li tagħti ġudizzju. Intkom bħalissa qed tagħmlu ġudizzju fuqi. Qed tassessjawni. Dak huwa assessjar summattiv. Il-ħin kollu nagħmlu għadi. Signora Felice, bonġu, nitolbok it-tina l-għażla tiegħek għal Dejan jekk jogħġbok. Is-Sinjura Felice tażel Dela Sal għal Dejan. Grazzi ġara tajba, Sinjura. Grazzi lilek, bye. Qed tieħdu impressjoni ta' dak illi intkom taħsbu li jiena qed tagħmlu judgment. U dak huwa l-iskop ta' summative assessment meta nkunu qegħdin anke nagħmlu eżamijiet jista' jservi sew għal skop summattiv illi jagħti judgment imma jista' wkoll jagħti l-iskop formattiv illi jerġa' jinforma dak li jkun fejn qiegħed biex ikompli jikber. U aħna dan l-aħħar parti li nixtiequ nkomplu nrawmu dejjem aktar fl-iskejjel tagħna. Għalhekk minn din is-sena bdiet tiġi attwata imma impattat ukoll it-tfal li kienu teġa qegħdin form 4 fil-year 10. It-tfal qed ikunu qed jiġu assessjati wkoll matul is-sena skolastika tagħhom kif kien jiġri dejjem bix-xogħol tal-iskola. Ħankun nsejħulu schoolwork u homework. Kollox jista' jkun parti dak imbagħad kull skola tagħmel il-policy tagħha ta' dak li tħoss illi għandu jkun qed jiġi meqjus bħala x-xogħol illi ħajkun qed jikkontribwixxi għal dan is-sekk. Da kollox irġa' jispjegalkom meta jasal il-waqt, ma kif għandna l-opportunità llum nibda nispjegalkom l-affarijiet kif qegħdin jinbidlu u għalfejn. Għax ħafna drabi jgħidulna x'qed jiġri. Imma il-għala qed tiġri mhux dejjem jgħidulna u jekk ma tifhimx li l-għala dak li qed jiġri mhux dejjem bil-fors tapprezzah u tara x'suppost qed jiġri fil-verità fl-iskejjel tagħna. Suppost illi l-iskejjel mhux suppost l-iskejjel kollha tagħna nassigurakom mhux sar proċess u naf illi bħalissa kollha kemm huma qegħdin fi stadju avvanzat ħafna illi għandhom policies illi jkunu kkomunikawhom anke mal-ġenituri u jgħidulhom isma' għat-tali suġġett matul is-sena ibnek ser ikun qed jiġi assessjat ukoll b'dawn il-modi u dik il-marka illi ħad toħroġ minnha apparti li dak ix-xogħol qed jgħinu biex it-tifel qed ikompli jitgħallem u jikber minnu. Dik li ħad tkun tagħtilu t-teacher tal-klassi ħad tkun qed tinġabar biex fl-aħħar meta jasal fil-Form 5 u jmur jagħmel l-eżami għax eżami xorta ħajbqa' jkollu li jagħmel tas-sekk, ħajkollu marka tal-Form 3.
marka tal-Form 4 u marka tal-Form 5 illi tinġabar ma' dik il-marka tal-eżami u bis-saħħa tat-total jingħatalu l-livell. Ħalli jekk mhux kollox ikun investit fl-eżami biss, l-eżami xorta ħajbqa' jkollu l-ikbar weight, l-ikbar toqol, l-ikbar peace, għax se jkollu 70% tal-livell globali illi ħajjingħatalu. Imma dak ix-xogħol li ħajkunu għamlu t-tfal matul il-Form 3, il-Form 4, il-Form 5, mela l-Year 9, il-Year 10 u l-Year 11, fis-suġġetti differenti skont ma jkunu ġew magħżula, ħajkunu qed jikkontribwixxu għal 30% ta' dak li jagħmel imbagħad il-livell. Għal 100%. U l-100% mbagħad ħajkun dikjarat b'livell 3, livell 2 jew livell 1 jew jekk ma jkunx intlaħaq il-livell no level. Ma nafx jekk għandix. Le, nista' nkompli nispjegalkom u fil-qosor il-livell 3 huwa dak li jkun mistenni l-istudent jikseb biex ikun jista' jkompli jitħarreġ għal post-sekondarju, speċjalment jekk ikollu ħsieb li jkompli il-linja akademika. Jista' jagħżel ukoll li jkompli l-linja vokazzjonali u f'dak il-każ ikun jista' jidħol anke f'livelli differenti skont l-istituzzjonijiet vokazzjonali li fihom ikun ħajkun qed ikompli jistudja. Imma f'dawk l-oqsma jingħata wkoll il-possibilità li bniedem ikompli jitħarreġ anke jekk ikollu livell 1 jew 2. Fil-linja akademika l-livell 3 irid jintlaħaq qabel ma persuna mbagħad ikun jista' pereżempju jkompli jipprogressa anke eventwalment għall-università. Dak li huwa l-livell ta' sixth form ngħidulu aħna biex niftehmu in our layman's terms huwa komparabbli mal-livell 4. U mbagħad l-università ikompli għal-livell 5 jew iżjed. A fully fledged degree huwa livell 6, masters huwa livell 7, id-dottorat huwa livell 8. Dawn huma kollha marbuta mal-qafas tal-kwalifiċi Ewropew. Għalkemm tas-sekk mhumiex strettament il-livell 3, 2 u 1 illi hemm fuq dak il-qafas però huma viċin ħafna u komparabbli. Allura x-xogħol ħajkunu qeditu min it-tfal tagħna xogħol varjat. Aħna kemm jista' jkun qed inħeġġu dinja tranzizzjoni sewwa ġifieri nifhmu wkoll il-kollegi tiegħi. Grazzi ħafna, Sinjura Muscat. Bonġunu tal-bogettin l-għażla tiegħek għal Gabriel hekk jogħġbok. Grazzi ħafna, Sinjura Muscat tażel sejn tal-għażla għal Gabriel. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye. Thank you. Bye. Ejja nifhmu li l-kollegi edukaturi bħalna għaddew mill-istess sistema. U minkejja t-taħriġ kollu li nkunu qegħdin nieħdu, nkunu influenzati ħafna mill-mod kif aħna għexni għall-edukazzjoni tagħna stess. Good morning, Ms. Schembri. Could you kindly give us your choice for Theo, please? So, Ms. Schembri is choosing St. Aloysius for Theo. Thank you and have a good day. Thank you very much. Bye, good day. Ikun influenza, allora hija tranzizzjoni anke għall-edukaturi, hija bidla illi nidraw illi kemm jista' jkun inbidlu l-mod kif aħna nagħmlu l-pedagoġija. Signora Catania, bonġu tolbukittina l-għażla tiegħek għal Francesco jekk jogħġbok. Is-Sinjura Catania tażel St. Michael School għal Francesco. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you. Aħna konna mdorrin kollha kemm aħna, Ix-xogħol x'kien ikun? Kważi dejjem l-istess. Kidba. Rari aħna mdorrin anke l-orali hawn Malta ara sistema Taljana. Sistema Taljana minn forsi ġidra xi film Taljani jew hekk. Taraw għandhom il-maturità, l-maturità ikun komparabbli ma' dak li huwa A-levels tagħna, jagħmluha ta' 18. Parti importanti minnha hija orali, tagħna jagħmlu eżami orali quddiem panel ta' nies. Grazzi ħafna, Sura Zoppardi Kalleja, bonġu, nitolbok it-tieni l-għażla Renier jekk jogħġbok. Bonġu. Grazzi, Sura Zoppardi Kalleja, għażel St. Michael School għal Renier. Thank you very much, good day. Bye, thank you. Mentri aħna maħniex daqshekk indorrijin, partikolarment minnu tampari, ikbar minni jew ftit iżgħar minni, ma tantx konna mdorrijin dak l-aspett orali. Illum uliedna teġa qegħdin jesperjenzaw ħafna iktar u uliedkom iżjed.
Sur Manikolo, nitolbok tina l-għażla tiegħek għal Jack jekk jogħġbok. Bonġu, Sur Manikolo jgħażel St. Aloysius għal Jack. Grazzi ġurnata tajba, Sur Manikolo. Grazzi, good day, bye-bye, thanks. U barra dak hemm tant ħiliet oħrajn, dak viżiv, preżentazzjonijiet, kemm ikunu kreattivi fil-mod kif jagħmluhom, li jaħdmu fi grupp, kemm ġieli nisma' gar, anke d-dar tiegħi, jiena tfal tiegħi, wieħed qed jispiċċa l-aħħar sena tal-masters tiegħu kellha rida l-waqt jibda bħala accountant. Iż-żgħir qed jagħmel engineering it-tieni sena. U kemm nismagħhom igegru meta jkollhom xi group work. Imma x'inhi group work? Hija riflessjoni tal-ħajja reali. Aħna meta nkunu fil-ħajja tax-xogħol, meta nkunu bejnietna fil-familja u l-emmulaw, aħna nagħmlu xi ħaġa wieħedna, jew kollox wieħedna nagħmlu, ħafna drabi mhux naħdmu ma' ħadd ieħor irridu, iġġib diffikultajiet, u min jaf kemm parents ġieli jkolli, imma mhux fair, għax hemm ta' min ħadem, hemm ta' min ma ħademx. Laħwa dik hija parti mid-dinamika li wliedna jridu jitgħallmu jsaqfu wiċċhom fiha għal ħajjithom. L-edukazzjoni x'inhi jekk mhix preparazzjoni għal ħajja. Hemm min jgħidlek ħafna iktar minn hekk, ġifieri Dewey jgħid l-edukazzjoni hija l-ħajja, hija kollha kemm hi, għax ħajjitna kollha kemm hi huwa proċess wieħed sħiħ ta' formazzjoni. U aħna qegħdin għaddejjin minn dal-proċess b'modi differenti. Mela ma jistax ikun ikollna sistema edukattiva illi hija disjointi dal-kollox minn dak illi mbagħad uriedna jaffaċċaw fil-ħajja reali, kemm jista' jkun irridu inqarbuha għal dik ir-realtà. Mhux ħad tkun identika, imma rridu noħolqu sitwazzjonijiet illi jxebħu. U daw id-dinamiċi li jinħolqu anke fil-gruppi illi jridu jiffurmaw ruhom bejniethom. Ġieli tagħmelhom it-teacher, ġieli jkunu huma li jridu jiftehmu jaraw minn ma ħajintażlu. U jaraw kif ħajinnegozjaw bejniethom min ħajamel xiex. U kif ħajċaqalqu l-min qed jitgħażżen, qed jirkab il-karru fuq tal-oħrajn. Illi xi kultant jitalmu jaraw kif ħajaffaċċjaw ċertu inġustizzji. Dak huma kollha lezzjonijiet li huma importanti, illi jaraw illi jiddiljaw magħhom. Għalhekk ikun hemm group work, ikun hemm xi kultant anke proġetti illi ma jkunx biċċa xogħol ta' darba li saret u hekk, imma li ttawwal, illi tibda xi xogħol u dejjem jinbena. Il-balk ta' dan ix-xogħol huwa mistenni li probabbilment ikun qed isir l-iskola ħalli anke jkun hemm ċertu assigurazzjoni li jkun qed isir propju mill-istudent. Però huwa neċessarju wkoll illi xi ħaġa minnu jitkompla d-dar, bil-fors. M'hemmx ħin biżżejjed fil-ġurnata tal-iskola tagħna, m'hemmx ġranet biżżejjed. Thank you. Good morning, Ms. Mikalevich. Could you kindly give us the choice for Robert, please? Thank you very much. So Ms. Mikalevich is choosing Stella Maris for Robert. Thank you very much. Have a good day. Thank you. Bye. Thanks. Sewa wis tfixkilt l-aħħar li kont qed ngħidilkom, però naf li kont qed nispjegalkom dwar il-xogħol varjat illi qegħdin jagħtawna. Yes, bonġu Sinjora Rizzo, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Luke jekk jogħġbok, jew tagħkom. Iva, is-Sinjura Rizzo qed tgħidilna li Luke ser ikun sejjer St. Michael's School. Grazzi ħafna, ġurnata tajba Sinjura. Grazzi, bye, good day. Ekku, qed nsemmilkom fuq ix-xogħol tad-dar. Ix-xogħol tad-dar sew dana marbut mas-sekk u kif ukoll xogħol ieħor huwa importanti ħafna l-ewwel qabel kollox bħala konsolidar. Inti ħadkun għamilt xi ħaġa l-iskola, ħadkun tallimt xi ħaġa ġdida, tkun skoprejta. Grazzi ħafna Sinjora Karwana, bonġu l-għażla tiegħek għal Joseph jekk jogħġbok. Bonġu. Mela Sinjora Karwana qed tagħżel St. Michael's School għal Joseph, grazzi ħafna Sinjura. Ġurnata tajba, bye, thank you. Għalhekk importanti li wara mbagħad it-tfal ikollhom iċ-ċans li jerġgħu jirrevedu, jikkonsolidaw, ħalli jitalmu aħjar dak li jkunu talmu fil-għodu bix-xogħol u l-ħidma tad-dar. Bonġu Sinjura Aquilina, nitolbok itina l-għażla tiegħek għal Kowl jekk jogħġbok. Grazzi ħafna. Owx, Sinjura Aquilina qed tagħżel St. Michael għal Kowl bit-tertiq kollu li tajnija wkoll. Ġurnata tajba Sinjura ta'. Grazzi, bye, good day. Tajjeb ħafna. Mhux l-intenzjonijiet tagħna ntertqu ħadd, sewwa tafu tajjeb. Qed nagħmlu xogħolna qed nippruvaw kemm jista' jkun inkunu ġusti
Imma aħna bnedmin, ġifieri, il-ġustizzja perfetta hija divina. Aħna nippruvaw nqarbu lejn dik kemm jista' jkun, imma xogħolna illi nagħmlu dak kemm jista' jkun mod trasparenti u kif tafu kollox qed isir qudiemkom u magħkom. Grazzi ħafna, Sinjura Grek, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Aiden hekk jogħġbok. Mela, Sinjura Grek qed tażel St. Michael's School għal Aiden. Grazzi, Sinjura ġodha tajba. Bye, thank you. Thank you. U fil-fatt wasanna 110, ara, l-ewwel ma realizzajtx li konna qbiżni nofs edejt fit-treddin. Grazzi ħafna, Sinjura Stival, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Jacob jekk jogħġbok. Sinjura Stivala tażel St. Elias għal Jacob. Grazzi ġodha tajba, Sinjura. Thank you, good day. Sewa. Issa nibda nifhem li l-għażliet ikunu qegħdin jibdew jonqsu u probabbilment il-kollegi tiegħi li jkunu diġà avvanzaw aktar fit-telefonati tagħhom ikunu anka naqsu ftit iktar anka minn dak li qed taraw fuq l-iscreens u qed nara jiena stess fuq l-iscreens bħalissa għax ikunu diġà ġew kommessi xi postijiet oħrajn mal-ġenitur li jkunu fuq il-linja. Bekk spjegajtilkom fil-qosor, ta' ġifi dana ħajkun hemm laqat iktar ma jgħaddi ġifi m'hemmx għalfejn ma li nitlu Form 1 nibdew ħafna mistoqsijiet mill-ewwel fuq is-sekk għall-bidu jtukom doża żgħira fuqhom biex tifhmuhom. Illum tiġa tajtkom daqsxejn overview qasira ma għax noqgħod nidħol f'ħafna dettalji eżaġerati. Imma dik tkun il-bidla li ġa bdiet minn din is-sena u li ħadkun qegħdin taraw isseħħ ukoll fil-każ ta' awliedkom meta jaslu mbagħad Form 2 is-sena d-dieħla jispjegalkom li s-sena ta' wara mbagħad ikunu ħajibdew b'dan il-proċess. U r-responsabbiltà li din tpoġġi anka fuq uliedna u fuqna bħala ġenituri biex nieħdu ħsieb li naraw li kollox jittieħed b'ċertu serjetà. Kollox għandu jkun hekk, mhux biss nerġa' ngħid għax ħajkun qed jikkontribwixxi għal marelli livell tal-aħħar, għax inti l-importanti t-tagħlim li aħna we engage ma' teaching and learning illi ver nagħmlu għal mutana huwa importanti għax hekk hemm bżonn biex nitgħallmu, mhux biex inġibu l-marka. Il-marka mbagħad tkun a happy byproduct ta' dak li aħna qegħdin nippruvaw nagħmlu bl-aħjar mod possibbli. Ġifieri mbagħad jispjegalkom jgħidulkom se jkun qed jiġri mill-Form 3 u Sura Aquilina, bonġu, nitolbok itina l-għażla tiegħek għal Isaac, peace. Grazzi ħafna Sura Aquilina, flimkien ma' Isaac qed jażlu li jmur Stella Maris College. Grazzi ħafna ġara tajba, bye, good day, thank you, bye bye. Sewa. U r-responsabbiltà tkun titlob li huma joqogħdu attenti fil-fatt għal xogħolhom, jaraw li qed ilaħqu anke ma' deadlines, jaraw li qed iżommu records, jaraw qed iżommu l-affarijiet. Ħafna skejjel illum għandhom anke pjattaformi diġitali u għandhom tkunu qed tiġu aġġornati. Good morning, Mrs. Vella. Could you kindly give us your choice for Bernard, please? So, Ms. Vella's choosing St. Aloysius for Bernard. Thank you. Have a good day. Thank you. Bye-bye. Bye. Okay. All right. Sawa, grazzi. Nirringrazzja kulħadd kull min ikun qed joqgħod attent għal dettalji biex jikkonfermaw anke il-korrettezza tal-għażliet li jkunu qegħdin isiru. Grazzi lil kulħadd. Sinjura Bezzina tolbok ittina l-għażla tiegħek għal Christian jekk jogħġbok. Bonġu. St. Michael's, Sinjura Bezzina tażel St. Michael's għal Christian. Grazzi ħafna u l-ġurnata tajba, Sinjura. Thank you. Bye bye, Sinjura. Bye. Thank you. Grazzi. Tajjeb, wisq. Sinjura Farrugia, bonġu, tolbok ittina l-għażla tiegħek għal Ġanni jekk jogħġbok. Mela, Sinjura Farrugia qed tażel St. Michael's għal Ġanni. Grazzi u l-ġurnata tajba. Thank you. Bye, thanks. Anka mill-leħinkom ninduna l-emozzjonijiet li xi kultant tkunu qegħdin tgħaddej minnhom intom anke b'sforz dan il-proċess. Infakkarkom f'dak li smajtuni ngħid meta konna qegħdin nagħmlu l-polots. L-iskola importanti tagħmel differenza kbira.
L-ikbar differenza tfal tagħna u aħna nagħmluha fl-edukazzjoni f'ħajjithom. U għal-grazzja tal-Alla qed nara qudiemi l-iskejjel kollha li kellkom a dispożizzjoni. Is-Sur Kalleja Paċ, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Elias, please. Bonġu. Is-Sur Kalleja Paċ jażel St. Michael's għal Elias. Thank you very much. Have a good day. Thank you, bye. U fil-waqt li nifhem il-dawk li forsi l-għażla ma kienx dik kollha ma kienet ristretta, nassigurakom dawk l-iskejjel kollha qed jagħmlu l-almu tagħhom biex jagħtu l-aħjar servizz possibbli lit-tfal tagħkom lil ulidna. Sinjura Attar, dolbok ittina l-għażla tiegħek għal Jake jekk jogħġbok. Good morning. Mrs. Attar tażel St. Aloysius għal Jake. Thank you very much. Have a good day. Thank you. Bye bye. Sewa wisq. Ta' ġifieri importanti li fil-waqt li nifhem ċertu ansjetà inżommuha imrażna ma nħalluhiex tiġri bina kemm jista' jkun. Grazzi ħafna mela s-Sur Mikallef ħajtina l-għażla tiegħu għal Luka jekk jogħġbok. Is-Sur Mikallef jażel St. Michael's School għal Luka u blażla. Grazzi tajba, Sur Mikallef. U b'dik l-għażla fil-fatt qed jinformawni li għalaqna wkoll St. Michael's School għalhekk se nkunu qegħdin nerġgħu kif għamilna l-ewwel naqrawlkom il-lista ta' tfal kollha li ġew reġistrati fl-iskola St. Michael. Bartolo Owen, Bartolo Benjamin, Xkembri Jones Noah, Kuxkiri Liam, Kuxkiri Zach, Newbold Ethan, Mifsud Kieran, Zammit Xiren, Vella Mason, Grek Vladimir, Grek Alexander, Mifsud Andreas, Attard Xavier, Grek Ethan, Xiberras Kieran Joe, Mikallef Aiden, Brinkat Matthias, Kassar Isaac, Satarjano Jan, Xkembri Gabriel, Bizani Mattias, Desira Zdenik, Xwireb Zach, Zammit Kairen, Galja Lucas, Grek Luke, Karwana Thomas, Davis Adrian, Camilleri Ben, Kauki Jack, Fava Eli, Bonnici Simau, Tanti Newstead Jake, Asha Isaac, Farrugia Ethan, Borch Ashton, Azzopardi Zach, Catania Francesco, Azzopardi Kalleja Ranje, Rizzo Luke, Karwana Joseph, Aquilina Cole, Grek Aiden, Bezzina Christian, Farrugia Gianni, Kalleja Paċ Elias, Mikallef Luka. U dawk kienu l-istudenti li issa ġew reġistrati ġewwa St. Michael School. Awguri lil daw l-istudenti l-ġodda ta' St. Michael. Grazzi ħafna. Jien naħseb dak li kellix nridilkom illum fuq jiġi l-iskola għedtulkom ta' ġifieri għasandi għalfejn nibqa' nżidilkom iż-żejt għax inkella ħankompinu aktar grizmejja u aktar raskom. Ħanistennew ftit sakemm tgħaddi telefonata illi jmiss biex inkomplu wasalna rank 118. Fadlinna daqsxejn mhux ħażin imma mexxejna wkoll saru 11 ta' filgħodu fadal ftit oħra. Probabbilment naqbżu nofsinhar sakemm jirnexxielna nagħlqu il-grupp kollu jew ftit inqas. Ma sakemm qegħdin nistennew ma nafx jekk ġejja telefonata m'iniex ċert. Xi affarijiet li jibdew għaddejjin mir-rasi li naf li ġieli nesperjenzaw. Ħaġa sabiħa u ħaġa tajba li llum saret drawwa tagħna li flimkien ma' wliedna inżuru pajjiżi differenti
Sur Xikluna Bartoli, nitolbok it-tina l-għażla tiegħek għal Luka jekk jogħġbok. Is-Sur Xikluna Bartoli għażel Stella Maris għal Luka. Grazzi ħafna, ġota tajba. Bye, thank you. Kont qed ngħid li saret pjuttost abitudni u abitudni sabiħa, dejjem sakemm ma neżaġerawx, għax kollox fil-qis tiegħu, illi nżuru nsifru biex naraw kulturi u pajjiżi oħrajn. U hekk tajjeb li jsiru wkoll ma' tfal tagħna. Hija mezz qawwi ta' tagħlim. Grazzi ħafna, Sinjura Gatt, nitolbok it-tiena l-għażla tiegħek għal Mattias, hekk jogħġbok. Is-Sinjura Gatt tagħżel della sala għal Mattias. Grazzi ġodha tajba, Sinjura. Bye, good day, thank you. U dan sar isir ukoll matul is-sena. M'għadix biss kif forsi kienet żmien ilu jiġi s-sajf, jew forsi għal żmien il-miliet, jew għal żmien lejt, imma saret drawwa li mmorru ħarba jumejn, tlieta, jew hekk. U nippruvaw noqogħdu attenti biex naraw jekk insibux dak il-bridge holiday jew hekk. Nitlobkom bil-ħerqa. Ejja ma nitilfux ġranet ta' skola b'kapriċċi. Sinjura Mikallef, bonġu tolbok it-tina l-għażla tiegħek għal Rogelio. Bonġu, Sinjura Mikallef, tolbok tina l-għażla Rogelio jogħġbok. Is-Sinjura Mikallef tagħżel della sala Rogelio. Grazzi ġodha tajba, Sinjura. Thank you. Bye, good day. Nifhem ċertu prezzijiet li jkunu komdi u konvenjenzi u hekk, però irdu naraw il-prioritajiet tagħna. Is-Sur Mallija, nitolbok it-tina l-għażla tiegħek għal Aiden hekk jogħġbok. Is-Sur Mallija jażel St. Elias għal Aiden. Grazzi u l-ġurnata tajba ta' grazzi. Bye, good day, thank you. Ejnu l-kapijiet tal-iskejjel f'ħidmithom ukoll sewwax xi drabi jkun hemm request anke minn ta' ġenituri biex it-tfal ikunu eżenti milli jiġu skużati milli jattendu skola u r-raġuni tkun għas-sejrin btala u għandna bżonn ifhem. Hemm raġunijiet u raġunijiet jekk bniedem ħajkollu jsifer għax għandu relatives jiġu minnu barra u hemm forsi attività tal-familja żwieġ jew hekk. Is-Sur Pecorella, bonġu nitolbok it-tieni l-għażla għal Sebastian hekk jogħġbok. Thank you very much, Sur Pecorella jażel St. Aloysius għal Sebastian. Thank you very much, have a good day. Thank you. Sewa wisq, ta' ġifieri ejja nikkooperaw, sewa dejjem f'dak l-ispirtu, naraw li jkollna l-prijoritajiet tagħna tajbin. Sinjura Attard, bonġu, tolbok it-tina l-għażla għal Thomas hekk jogħġbok. Stella Maris, is-Sinjura Attard tagħżel Stella Maris għal Thomas. Thank you very much, Sinjura. Tajjeb ħafna. U dan l-istess ma' diversi attivitajiet oħrax. Is-Sur Ċappara, bonġu, tolbok it-tina l-għażla tiegħek għal Matteo jekk jogħġbok. Is-Sur Ċappara jażel St. Elias għal Matteo. Grazzi u l-ġurnata tajba. Bye, thank you. Sewa wisq. Kemm qed naraw li m'għandix messaġġi mill-kollegi le minn kollegi oħra, ma mhux minn kollegi li għandhom x'aqsmu max-xogħol tal-admissions tal-għodu. Is-Sinjura Grek, bonġu, tolbok it-tiena l-għażla tiegħek għal Adam, please. Sinjura Grek tagħżel St. Aloysius għal Adam. Grazzi u ġurnata tajba, Sinjura. Bye, good day, thank you. Sorry. U brabta ma' din ta' safar. Nibda niftakar f'sitwazzjonijiet ta' hemm sitwazzjonijiet partikolari ma tolqotx il-ħafna tfal li ma tolqot il-ftit tfal. Però b'mod daqsxejn intensiv, dawk li partikolarment mbagħad ikunu fi clubs tal-futbol illi huma attivi f'kompetizzjonijiet internazzjonali, speċjalment dawk illi jkunu ma' Malta. Meta jkollna ovvjament logħob barra minn xtutna
Good morning, Miss Mikallef. Could you kindly give us your choice for Beppe, please? Good morning. Thank you. Grazzi ħafna. Saint Elias, thank you very much. Mrs. Mikallef tażel Saint Elias għal Beppe. Thank you lilek. Thank you. Bye. Good day. Meta jkun hemm logħba kompetittiva għal pajjiżna u it-tifel tagħkom ikun ġie magħżul biex jikkompeti għal pajjiżna, ovvjament illi ħajkun qed jiġi eżentat u jsiru ħafna arranġamenti biex kemm jista' jkun ma jitlifx. Però mbagħad nitolbu daqsxejn il-kooperazzjoni u l-understanding tagħkom li fejn naraw illi dik l-attività ma tkunx daqshekk waħda kritika li jkun training camp, issa tgħidli imma training camp importanti, iva kollox importanti, imma mbagħad kollox għandu l-konsegwenzi tiegħu, jekk tkun taf illi ħajjagħmel nieqes mill-iskola ċertu ammont ta' ġranet biex jirkuprom qed tkompli taqqallu anke l-proċess edukattiv tiegħu f'ħajja impenjattiva x'aktarx jekk kien huwa żagħżugħ impenjat hekk anke fil-ħajja tal-isport ġaġġata tiegħu hija mimlija mhux ħażin, nara biex imbagħad ikompli jerġa' jirkupra dak li jkun tilef, tajjeb illi nkunu vera qed nażlu baqqal meta naraw illi tajjeb li jmur tajjeb li ma jmurx. U dan l-istess għal kwalunkwa sport u kwalunkwa attività. Ikun hemm raġunijiet xi drabi li jkunu ġustifikabbli, ikun hemm raġunijiet li fl-opinjoni tagħna jiddispjaċina ma jkunux ġustifikabbli, ikun hemm raġunijiet li jkunu ġustifikabbli li però jeħtieġu ftit iktar riflessjoni u ħsieb minn kulħadd. Sew minn naħa tagħkom u xi drabi anke minn naħa tagħna biex naraw nibqgħu naħdmu daqsxejn jitfit ma' xulxin ta' anke fuqhom dawn l-affarijiet. Aħna bħala Signora Mikallef Eber, good morning. Aber Eber, kif suppost il-pronunciation? Aber, good morning. Tini lazla għal-Jake, please. So, Mrs. Mikallef Aber, etta se St. Aloysius għal-Jake. Thank you very much. Good day. Thank you. Sewa. U meta lejja tibda lejn nibda nitfixkert ma u ninsa xinkun qed ngħidilkom ma jimpurtax. Però l-ispirtu ta' dak li kont qed ngħid naħseb miftijem tajjeb. Ejja nibqgħu nikkooperaw kemm jista' jkun u l-bilanċ. Kelma sabiħa tant diffiċli biex tintlaħaq ħafna drabi. Jekk jiġini frasi jekk xi ispirazzjoni ta' xi ħaġa oħra tinkwetawx nerġa' kultant nieħu daqsxejn nifs, nieħu daqsxejn nagħmlu ftit ħin ta' riflessjoni u kwieti. Sewa. Thank you. Mela, good morning, is-Sinjura Magro Dingli, nitolbok tini l-għażla l-Jake jekk jogħġbok. Oh, sorry. Okay, thank you very much. So, Miss Magro Dingli is choosing Stella Maris College for Jake. Thank you very much and have a good day. Bye, thanks. So, telefonati oħrajn li ġili jkolli u emails oħrajn minant ġenituri li jkunu mħasba. Ħanuża l-kelma kif inħobbu ngħiduha ta' spiss għalkemm mhux dejjem ikun bil-fors hekk. Bullying. It-tifel qed jiġi bullied. Mela. Is-Sinjura Fenek Seguna, bonġu, nitolbok it-tien nażla tiegħek għal-Kejden, please. Thank you very much. Is-Sinjura Fenek Seguna jazdu St. Aloysius għal-Kejden. Thank you very much. Have a good day. Thank you. Bye, thank you. Mela, tajjeb illi l-ewwel nifhmu ftit id-definizzjoni maqbula ta' bullying. Bullying hija azzjoni ta' aggressjoni repetuta u azzjoni intenzjonata għal aggressjoni repetuta b'modi differenti, ġifieri llum l-aggressjoni mhijiex biss waħda fiżika, imma llum l-aggressjoni tista' tkun anke tramite daw l-imbirkejn li għandhom ħafna ġid, imma sfortunatament bħal kull għodda ġieli tintuża
għal affarijiet inqas tajbin. U tista' tagħmel ħafna ħsara. Tista' tweġġa' u titweġġa' fil-profond. Ma rridx insemmi l-eżaġerazzjonijiet imma li jeżistu wkoll huma każijiet rari, però insemmaw traġedji. Grazzi. Bonġu, Sinjura Slack. Nitolbok ittina l-għażla għal Noa, please. Grazzi ħafna Sinjura Slack tagħmel no choice għal Noa għax ħajibqa' sejn ta' Gastin fejn qiegħed teġa'. Grazzi ħafna Sinjura ġodha tajba, thank you. Bye. Aħna nippruvaw nagħmlu minn kollox biex l-ambjent l-ewwel qabel kollox ma jkunx conducive illi jibda jinqala daw is-sitwazzjonijiet. Allura jkun hemm supervizjoni. Naraw li jkun hemm areas out of bounds fejn nafu li hemm ċertu rkejjen illi possibilment huma daqsxejn aktar imbedin mill-għajnejn. Allura jippruvaw it-tfal jagħmluhom ċertu regoli isma' hemmhekk morrux, l-għalaw tmorrux, ilagħbu f'dil area taħt għajnej it-teachers u l-edukaturi l-oħra li hemm jarawkom. ċertu safety measures l-importanti jieħdu anka fuq id-devices tagħhom. Iktar ma jibda jgħaddi issa konvinti li t-tfal tagħhom teġa għandhom xi device tagħhom għax illum issa jkun waslu f'dileta mingħajr device. Però iktar ma jibda jgħaddi issa iktar jibda jkollu anka social media u affarijiet minn dawn. Sewwa. Bonġu Sinjura Karwana Mikallef, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Dejan, please. Grazzi ħafna Sinjura Karwana Mikallef tażel dela sal għal Dejan. Grazzi ħafna ġurnata tajba, Sinjura. Thank you. Ma nafx jekk fimx li għandna xi ħadd ieħor jew nistax inkompli. Sewwa. Ekku, grazzi ħafna, mela, milli jidher għal qed skola qed jgħiduli ma kontx indunajt jiena ta' dela sal għalhekk wasal il-waqt illi naqralkom it-tfal li ġew ammessi reġistrati f'dela sal Kassar Janis Kostas, Borċ Kit James, Nicolosi Alessandro, Gravina Nicholas, Felice Dejan, Gatt Mattias, Mikallef Rogelio, Karwana Mikallef Dejan. Dawk huma tfal illi ġew reġistrati dela sal college nawgurawlhom hemmhekk studenti ġodda li ħajnaqdu ma' tfal oħrajn li kienu teġa' f'dik l-iskola u tfal oħra illi ħajkunu issa Lasaljani. Permettu li ngħid bħali, sewwa. Ta' ma' ġenbi Elowishin dana kompetizzjoni sana. Kif ngħidilkom dik hija l-kompetizzjoni sana. Sewwa. Is-Sinjura Bonnici, nitolbok itina l-għażla tiegħek għal-Lija mek jogħġbok? Bonġu. Is-Sinjura Bonnici tażel St. Elias għal-Lijem. Grazzi ħafna ġradat tajba. Mela, meta jkollna lill-uliedna illi qed jibdew jesprimu xi skumditajiet li qed jinqalgħu ma' sħabhom. Ejja nitalmu nifhmu l-ewwel, ejja nitalmu ninsaqsuhom bi prudenza bla panic, please, b'ċerta kalma. Mhux dejjem jista' jkun minn ġewwa jkollok terremot sħiħ għaddej. Imma hekk poġġi bil-qiegħda, ejja sabiħ, ejja npoġġu daqsxejn. Ejdina, x'inhu jiġri? U t-tifel forsi, kalma sabiħ, ejja, minn hawn jew minn hemm kollox jgħaddi ta' d-dinja, ejja, nara kif ħanelbuha. U bdew mill-ewwel uru li hemm soluzzjonijiet, illi nistgħu nsibu soluzzjonijiet. Diffiċli kemm diffiċli ħajja, hekk irridu naffaċċaw għal-ħawa. Irridu nsibu soluzzjonijiet għad-diffikultajiet preżentati lilna. U l-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu tkun illi inġelu mill-ewwel it-tfal tagħna jħossu li dejjem bil-fors għandhom bżonn l-oħrajn isolvulhom id-diffikultajiet tagħhom. L-ewwel pass hu li kemm jista' jkun we empower our children illi jkunu huma illi jsolvu daw id-diffikultajiet. Illi bi prudenza jifqu għal dawk illi huma sinjali mhux sbieħ għax tuża l-kelma abbużi ma' tfal bejn tfal li jista' jkun ikunu ta' wkoll mhux qed neskludi li jiġru hekk imbagħad. Imma fil-bidu tagħhom dana they test the grounds ma' xulxin. Aħna nilabuha ta' ħlejjaq sofistikati ħafna, u bħali noqgħod nifraħ bid-dottorat u sabaħ u dalam. U aħna ħlejjaq sempliċi immens, aħna ħlejjaq bħalma hemm dawk il-ħlejjaq l-oħra jiġru fil-ġungla u l-liġi l-iktar waħda li tkompli għaddejja taħkimna hija survival of the fittest. U dak huwa stint b'saħħtu illi qiegħed fina bħala ħlejjaq
u jibda juri ruħu anka fost it-tfal b'dawn il-modi. Power balances u power dynamics li jkun hemm għaddejja bejnietom. Lek m'rdux imbeżżawhom, innhom daw. Imma rridu ngħinuhom jitalmu, jifhmuhom l-ewwel u qabel kollox għalfejn qed jagħmel hekk taħseb dak. X'inhu jipprova jagħmel, Qed jipprova joqgħod idaħħaq da ħana nifhmu daqsxejn sewwa x'qed jipprova u meta jagħmel lilek allura qiegħed da. Kif qed jagħmilha? Inti kif qed tħossok? Kif qed tirreaġixxi meta u prova dejjem. Through appropriate questioning, nippruvaw kemm jista' jkun ma nagħtux is-soluzzjonijiet aħna, imma ngħinu l-tfal hekk bil-mistoqsijiet, bid-dialogu illi jibdew huma stess jirraġunaw u joħorġu ftit is-soluzzjonijiet. U joħorġu, bil-mod jibdew ġejjin. Issa da jvarja minn tifel għal ieħor. Grazzi ħafna. Nitlobkom, skużi, sinjura ta' qabel ma niġi għal għandek, nitlobkom meta tkunu qegħdin tgħaddu bit-telefons tbaxxu ftit is-settijiet li qed intaraw tablets jew hekk għax nibda nisma' lil nifsi u ma nismax il-kollega tiegħu jew lilkom mbagħad. Mela, Sinjura Mikallef Gerrit, nitolbok tgħidli l-għażla tiegħek għal Matthew, please. So, Mrs. Mikallef Gerrit qed tagħżel St. Aloysius għal Matthew. Thank you very much. Have a good day. Grazzi ħafna. U nibdew b'dak il-pass l-ewwel, nibdew niddialogaw, u mbagħad nibdew naraw. Ġenejt. Signora Camilleri, bonġur, nitolbok itina l-għażla tiegħek għal Giuseppe, please. Signora Camilleri ta' St. Aloysius għal Giuseppe. Thank you very much. Have a good day. Sejn qed ngħidilkom nibdew l-ewwel b'dan il-mod, b'dialogu hekk, ovvjament jiddependi. Jekk inti ġiet tifel barra minn fuq u kellu viżibilment xi daqqa minn xi ħadd u hekk. U forsi ma seħħitx. Bonġu Sinjura Baldacchino, nitolbok tgħidilna l-għażla tiegħek għal Kejhan, please. Bonġu. Sinjura Baldacchino qed tagħmel no choice għax hu teġa qed jattendi skola oħra fil-fatt mhux ħadd tkun qiegħda tbiddillu l-iskola tiegħu. Grazzi ħafna. U forsi l-iskola ma kienitx ċada informata, ma kienitx ċada taf b'dak li ġara, importanti li f'dak il-każ ma tħallux iż-żmien jgħaddi u Sinjura Zammid, bonġu, tolbok itina l-għażla tiegħek għal Francesco jekk jogħġbok. Bonġu. Grazzi. Grazzi, mela Sinjura Zammid tal Francesco qed tagħżel St. Aloysius. F'każ bħal dak, araw illi jekk ikun. Sinjura Xriħa, bonġu, tolbok itina l-għażla tiegħek għal Matthew, please. Sinjura Xriħa, no choice għal Matthew hekk kif teġa qiegħed imniżel ġewwa skola oħra St. Michael School fil-fatt allura mhix ħadd tkun qiegħda tibdel tieħu opportunitajiet oħrajn. Grazzi ħafna, Sinjura. Jekk ikun għadu l-ħin li l-iskola tkun għadha miftuħa, żommu qudiem għajnejkom il-kapji tal-iskejjel ma jaħarbux jiġru barra mill-iskola hekk kif it-tfal tagħkom jitilqu ħafna drabi jkomplu għaddejjin b'xi ħidma, jekk ma jkomplux mill-iskola mbagħad imorru ma ippruvaw, ikun għadu l-ħin, ippruvaw ċemplu l-iskola rejbu ġib xi ħadd biex taraw illi is-surellu l-bonġu nitolbok itina l-għażla Francesco, please. Is-surellu li konferma no choice għal Francesco hekk kif teġa kien miktub ġewwa San Domenico Savio u jibqa' jżomm dik l-istess għażla li kellu. Grazzi s-surellu. Jekk taraw ma tabdux stennew l-għada ċemplu u waraw li tinformaw lil min huwa indirizzat lilkom dan l-iskejjel jgħidulkom isma' jkolkom diffikultajiet ta' tip. Tkellmu mat-tali, tkellmu mat-talija. Ibatulna email hekk, kulħadd għandu l-modi tiegħu, anke l-platforms illum qed jintużaw ħafna l-platforms tal-iskejjel li tkollkom aċċess għalihom idukom il-username u l-password u tkun tistgħu tibgħatu messaġġ dirett. Sinjura Zoppardi, bonġu, tolbok ittina l-għażla tiegħek għal Neil, please. Yes, is-Sinjura Zoppardi tagħżel Sana Luigi għal Neil. Thank you very much, have a good day. Sewa u resqu il-konsern tagħkom, it-ħassib tagħkom li għandkom għat-tfal. Imma daka jekk taraw x'affarijiet li huma vera viżibbli, jew jekk ġabdejna nippruvaw naħadmu mat-tfal. U minkejja l-isforzi u d-dialogu li qed jibqa' jkollna mat-tfal tagħna, nibqgħu naraw li mhux qed ikun hemm progress u l-affarijiet qed jibqgħu għaddejjin.
Grazzi ħafna. Is-Sur Via Cava, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Mikael, please. Is-Sur Via Cava jażel St. Elias għal Mikael. Grazzi ħafna, ġeta tajba. Imbagħad jitlob l-aqal tagħna wkoll jekk naraw li l-affarijiet qed jibqgħu għaddejjin, imbagħad iva, imbagħad ma rridux inħallu li jitlu aktar fil-fond għax issir aktar komplikata biex nindirizzawha. Rridu ngħinu t-tifel tagħna. Is-Sur Bartolo, bonġu, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Matteo, please. Grazzi ħafna, Sur Bartolo jażel St. Elias għal Matteo, grazzi u l-ġurnata tajba. F'dak il-każ importanti li kif konna ngħidu tinformaw l-iskola ħalli jsir dialogu biex nifhmu sew x'qed jiġri. U ħafna drabi jkunu jiġu mejjuna il-kliem li nużaw kultant ikun daqsxejn waħda goff tamma biex niftehmu bejnietna. Il-vittma, il-bniedem li qed isofri minn dan l-aġir. Good morning, please. Maris. Okay, yes, you managed, thank you. So, your choice for Nico is Stella Maris, Signora Etaza Stella Maris għal Nico. Grazzi ħafna ġata tajba. Ikkur tiġi mejjun sew min qed iġarrab. Ngħidulu ħanna l-vittma. U kif ukoll min qed ikun il-perpetrator, min qed iwettaq. Signora Kakija, bonġu, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Kylen, please. Kylen, sorry. Thank you, St. Elias. Thank you very much. Mela l-għażla tas-Sinjura Kakija għal Kylen hija St. Elias. Grazzi. U ejja nifhmu wkoll min qed iwettaq tifel ieħor. Tifel li probabbilment hemm raġunijiet oħra. Mhux qed ngħidlek li hu sew. I'm not justifying, m'iniex qed niskuża, qed nispjega li tagħmel differenza importanti li nifhmu. Jista' jkun it-tifel tagħkom illi jkun qed iwettaq at one point. Ġifieri dana huwa tifel xi ħadd li qed iwettaq, xi ħadd huwa ġenitur tiegħu wkoll. Ġifieri tajjeb li naraw l-affarijiet mill-perspettivi differenti ħalli nifhmu xulxejn u nsolvuhom l-affarijiet. Evitaw, please, evitaw illi tkellmu b'mod dirett intom il-ġenituri oħrajn. Żgur li ma tistawx l-aħwa illegali, ħankunu ċari, illegali. Ma tistawx intkom tavviċinaw minuri oħra anka jekk b'xi mod tħossu illi għamlu id-deni lil uliedkom. Tkellmu mal-awtoritajiet tal-iskola u jkunu l-iskola li jimmaneġġjaw is-sitwazzjoni bl-aħjar mod possibbli. Fejn l-iskola tara li għandha bżonn assistenza ulterjuri, l-iskola wkoll tista' tfittex għandna servizzi min-naħa tagħna, hemm servizzi oħrajn. F'każijiet estremi, u nibqa' nagħmilha qatt ma nafx kemm il-darba, xi kultant jista' jkun illi meta jkunu tfal tfarfru aktar u sitwazzjonijiet ikunu ħarġu anke barra mill-ħitan tal-iskola, iva hemmhekk jistgħu jidħlu wkoll il-forzi tal-ordni. Ma ninsewx illi żagħżugħ minn 14-il sena il fuq jista' fil-fatt jiġi mressaq quddiem rati wkoll biex iwieġeb għall-aġir tiegħu. Qabel dak, aħna nwieġbu għall-aġir ta' uliedna sewwa. Dak huwa importanti li nżommu dan għalhekk please meta jinqalgħu sitwazzjonijiet. U tgħidx il dik nafa u l dik noqgħdu attenti. Sinjura Liu, bonġu, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għall-Boren, please. Stella Maris, Sinjura Liu tażel Stella Maris għall-Boren. Thank you very much. Good day, Sinjura. Bye, thank you. Noqogħdu attenti, għax sa tinħoloq it-tensjoni u aktar jikbru l-affarijiet ħasra. Iktar ma nagħmluhom ċerta tranquillità u through the appropriate channels, iktar hemm ċans li l-affarijiet jirriżolvu rihom. Mhix dejjem jirnexxinna sewwa, ġifieri ħanamlu għall-mutana, imma xi kultant is-sitwazzjonijiet sfortunatament ikunu komplessi, kollhom ħafna sfaċċettaturi għalihom f'ċaċet tagħhom. U mhux dejjem ikun daqshekk faċli li jiġu indirizzati. Għalhekk importanti illi naqbduhom kemm jista' jkun minn kmieni l-affarijiet qabel ma jikkomplikaw ruhom iżjed. Sinjura Baldacchino, bonġu, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Sven, please. Is-Sinjura Baldacchino tażel St. Elias għal Sven, grazzi u l-ġurnata tajba, Sinjura, grazzi, bye. Thank you. U hekk bi Sven wasanna fil-fatt 146. Imisna issa 147.
Miexin, fadlenna ftit inqas minn 40 kandidati ieħor illi irridu nitkellmu magħkom. Però nħarsu lejn it-tazza nofsa mimlija, ġa kellibna lil 146 irreġistrajna. Sinjura Ġuż, bonġu, Sinjura, kemm ittini l-konferma tiegħek tal-għażla ta' Al-Kaden, please. Thank you very much, have a good day, Sinjura. Bye, good day. Bye, thank you. Issa nibda nifhem li anke t-ton tagħkom jibda xi kultant jinbidel għax forsi il-firxa ta' għażliet tkun qed tonqos. Nifhimha, nifhimha. Ejja nagħmlu faċli għal xulxin ta' ejsa, anke għalikom. Konvint il-ħajja tibqa' miexja b'mod sew. Il-ħajja bitzilla li qed tinħadem bil-kontra aħna ma nafux eżatt dak li hemm ippjanata lina ma mbagħad fl-aħħar narawha riflessa b'mod sew meta neqilbuha iktar qudiem fil-ħajja. Mela, nistennew sakemm ikunu jistgħu jgħadduna mal-ġenituri ta' Adam, Kamilleri, ħalli naraw l-għażla li huma jkunu qegħdin jagħmlu. Da bħalissa jkun hemm in-negozjati sewwa għaddejjin. Negozjati li huma negozjati xejn fil-verità, huma taħbil tal-moħħ intkom bejnietkom sakemm tiddeċiedu fl-għażla li jkun fadal għad-dispożizzjoni tagħkom li tkun. Importanti tkunu preparati jekk jogħġobkom issa iktar importanti nifhmu għenuna biex daw l-aħħar telefonati li fadal tkunu mħejjija sew biex malli ċemplulkom il-kollegi tkunu f'pożizzjoni li tiddeċiedu b'mod espedita u kemm jista' jkun malaj. Grazzi ħafna. Bonġu, Signora Kamilleri, l-għażla tiegħek għal Adam, please. Bonġu, is-Signora Kamilleri tażel sanna Luigi għal Adam. Grazzi ġodda tajba, Signora. Bye, thank you, good day. So, how is it? Tajjeb ħafna. Żviluppi ieħor mela sakemm waslet is-Sinjura Gigo, okej mela, Mrs. Gigo, kemm tagħtina l-għażla tiegħek għal Elston, please. Sinjura Gigo tagħżel St. Elias għal Elston. Grazzi u ġara tajba, Sinjura. Grazzi ħafna, bye, thank you. Żviluppi ieħor li jista' jkun ta' ġarajtu jseħħ fil-fatt anke fil-primarji ta' wliedkom ta' ma taraw ukoll anke fis-sekondarji. Il-bidla li tkompli ssir f'ħafna mill dak li qabel konna nsejħulhom l ftit minnhom għadhom jisimhom hekk il-Prize Days. Il-Prize Days li qabel kienu marbuta biss ma' dawk li jġibu l-aqwa riżultati akademiċi, il-first, second and third niftakar fis-suġġetti rispettivi. Illum dak qed ikompli evolvi. Għaw min għadu jagħti premijiet anke għal min jirnexxielu jew ikkumplejsja l-ewwel, it-tieni u t-tielet, jew aktar minn hekk ikun irnexxielu jikseb aktar minn tant ikun laħaq livell ta' eċċellenza. Pereżempju jgħidu isma' il-kull min ġab aktar minn 80 pereżempju ħankun qegħdin intuh rikonoxximent, some form of prize qisu xi ħaġa. Imma aktar minn dak illum qegħdin jippruvaw jiċċelebraw għalhekk ħafna minnhom saru jkun jisimhom jum iċ-ċelebrazzjoni, jiċċelebraw kemm jista' jkun it-talenti, il-ħiliet, il-pożittiv kollu li għandhom uliedna. Saħansitra l-aħħar darba kont ġo skola insar tal-primarja dina, il-ċertifikat illi qed jagħtuhom u dan ivarja sewwa ġifieri. Sewwa għandna Sur Buġejja magħna, bonġu Sur Buġejja, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Andrew, please. Thank you very much, Sur Buġejja, għażel Stella Maris għal Andrew. Thank you very much, Sur Buġejja, ġodda tajba. Thank you, bye, good day.
Ġifieri tistennewx dak li ħanejdi ħataraw hekk bil-fors fl-iskola tagħkom dan ħaj varja minn skola għall-oħra. Imma f'din l-iskola partikolari il-ċertifikat kellu fuq spazju, ritratt tal-individwu jew individwa. U mbagħad kellu spazju fejn l-istudenta ġew mitluba jesprimu riflessjoni huma fuq fejn jaħsbu li fejn qegħdin, ġifieri self-assessment. Fejn x'taħseb li għandi tajjeb. Signora Greg, bonġu, nitolbuk ittina l-għażla tiegħek għal Jack, please. Bonġu. Thank you. Signora Greg tażel Saint Elias, thank you lilek. Thank you ħafna. Bye, thanks. Good day. Tażel Saint Elias għal Jack. Thank you very much. Grazzi anka tal-apprezzamentu gratitudni li tesprimu tal-ħidma li nkun qegħdin nagħmlu. Napprezzawha ħafna. Flimkien magħna ħafna nies oħrajn fil-qasam tal-admissions li mhumiex ħafna nies. Huma dawn ftit nies illi b'xi mod qed tiġi f'kuntatt magħhom jew qed tarawhom jew qed ikellmukom. Imma mbagħad hemm ħafna kollegi oħrajn illi jagħtu servizz sfiq lill-iskejjel tagħna fid-diversi oqsma. Aħna bħala segretarjat illum qegħdin mal-120 ruħ kollha biex jippruvaw jappoġġjaw, jissapportjaw lill-iskejjel u jigwidawhom fl-oqsma differenti, varjaw minn affarijiet amministrattivi, finanzjarji u hekk għal affarijiet aktar kurrikulari u affarijiet ta' bżonnijiet psikosoċjali nsejħulhom aħna, ġifieri bżonnijiet kif qed ngħidu bħalissa ta' kura personali u anke kura pastorali għandna anke assistenza fejn jiġi anke id-dimensjoni spiritwali ma ninsewx illi il-valur komuni tagħna bħala skejjel ta' Knisja huwa dak li għandna skola imsejsa fuq il-valuri kattoliċi Rumani. Ħafna minnhom infakkar li huma miftuħa għal persuni li huma ta' reliġjon mhux bil-fors Roman Catholic, imma li nitolbu li kull min ikun ukoll li mhux bil-fors ħaddar l-istess reliġjon tagħna meta jkun fl-iskola minn tagħna jrid jirrispetta l-fatt illi l-iskola tagħna hija waħda ta' dik id-denominazzjoni. Bonġu, Sinjura Buġejja, nitolbuk ittikna l-għażla tiegħek għal Tyler, please. Thank you very much, Sinjura Buġejja, tagħżel Saint Elias għal Tyler. Thank you, have a good day, thank you. Bye. U konta tgħidilkom mela fuq da ċertifikat kien fuq fejn su jagħmel is-sabiħ tiegħi, x'għandi sabiħ jiena. Kellu spazji fejn jara li jgħidu wkoll fejn għandi aktar fejn nista' nikber u l-istess anka minnaħa tal-edukaturi illi qed jgħidulu is-sabiħ tiegħu fejn għandu affarijiet pożittivi teġa' u fejn huma l-affarijiet li jista' fihom ikompli jikber ukoll. Grazzi ħafna Sinjura Zammit, bonġu, nitolbuk ittina l-għażla tiegħek għal Zakaj. Is-Sinjura Zammit tażel Saint Elias għal Zakaj, thank you, ġeta tajba, bye, thanks, bye. Grazzi ħafna. U kien ċertifikat innovattiv ħafna ħassejt. Jiena mhux xi ħaġa li rajtu f'ħafna skejjel, ma neskludix illi hawn oħrajn illi jagħmlu hekk. Ħafna oħrajn imbagħad saru jagħtu ċertifikazzjoni għall-altruiżmu pereżempju, kemm importanti li jkollna tfal li juru mill-ewwel teġa' dik id-dispożizzjoni sabiħa illi jgħinu lill-oħrajn. U tant ħiliet u karatteristiċi oħrajn li għandna. Kulħadd għandu xi ħaġa tajba. U dak kull messaġġ li qed ikun hemm illum f'dawn il-jiem ta' ċelebrazzjoni li kemm jista' jkun. Nifhmu li fis-soċjetà mhumiex biss dawk illi academic li ħajmorru l-aħjar illi għandna bżonnhom ta' 100%. Ħadd minnha ma jixtieq jispiċċa taħt idej tabib illi forsi għandna dubju fuq l-eċċellenza tiegħu anke kemm jaf dak li jkun qed jagħmel jew l-eżistana rridu nafdawhom f'idejn xi ħadd li jaf l-affarijiet tiegħu sewwa. Għalhekk importanti anke l-eċċellenza akademika minn dak il-lat, imma kulħadd huwa meħtieġ. Kulħadd għandu rwol x'jagħti u x'joffri lis-soċjetà tagħna. Ħaġa importanti wkoll li dejjem ngħid, l-edukazzjoni tagħmilna dejjem aħjar minn dak li aħna ma tibni fuq dak li aħna. Tirfina aktar dak li aħna. Ġifieri il-kwalifiċi jekk jien persuna tajba, jekk jien il-ġenituri tiegħi ramuni sew. Sinjura Paġ, bonġu, li ntolbu kittina l-għażla tiegħek għal Alessio. Sinjura Paġ tażel Stella Maris College għal Alessio, grazzi ħafna ġara tajba Sinjura. Maris, grazzi ħafna. Jekk il-ġenituri tiegħi tawni trobbija sew,
u jien komplejt nibni fuq dawk il-ġenituri tiegħi. U rnexxieli nara li għandi valuri sani, sodi, nipprova nkun persuna integra f'ħajti, il-kwalifiċi ħajamluni dejjem persuna aħjar. Jekk sfortunatament l-ewwel parti mhix hemmhekk, il-kwalifiċi jistgħu jinkisbu xorta. Waħda ma tmurx bil-fors mal-oħra, hemmhekk għandi l-kwalifiċi u m'għandix il-valuri, sfortunatament il-kwalifiċi jagħmluni eħżen. U dik hija xi ħaġa li l-iskejjel tagħna qed jippruvaw jaħdmu kemm jista' jkun fuqha, imma għandna bżonn il-kooperazzjoni sħiħa tagħkom għax il-formazzjoni l-ikbar parti minnha sseħħ f'dik il-bejta li semmejt fil-bidu ta' din it-trasmissjoni fid-dar. U dak li aħna nsawru fulietna illi jibqa' mbagħad jifforma l-karattru tagħhom il-pillar tagħhom bħala valuri. Bonġu Sinjura De Bono, tolbok ittina l-għażla Luke, please. Grazzi ħafna, Sinjura De Bono tagħmel no choice hekk kif teġa għandhom reġistrazzjoni oħra. Grazzi ħafna, Sinjura, ġada tajba. Bye, thank you. Ġifieri ħadd tkun qegħdin taraw anke dan l-evolviment ikompli għaddej fl-iskejjel. Nifhem li kulħadd ikollu idea tiegħu għalfejn qed jagħmlu hekk u għalfejn. Però dialogaw u fejn ikolkom l-opportunità li anke tinvolvu ruħkom. Diversi skejjel għandhom iċ-chances illi tkunu in parent teacher associations jew għaqdiet differenti jekk tkunu tistgħu tiddedikaw xi ħin għal dawn l-affarijiet importanti immens. Importanti mhux biss għal xi fundraising li jkun hemm bżonn li huwa meħtieġ ukoll għax bla flus ta' tagħna u lanqas bus, jiġifieri ngħidu kif inhi huma importanti li jsiru għax inkella ċertu sviluppi ma jkomplux iseħħu fl-iskejjel tagħna. Imma aktar minn hekk ħallintkom tinvolvu ruħkom anke in decision making processes li jtukom l-opportunità li tkunu parteċipi fihom. Qed jiżdiedu daw. Huma kullimkien huma kemm nixtiequhom le. Qed jiżdiedu. Imma iktar ma nkunu hemmhekk pronti biex malli jkun hemm imbagħad dik l-opportunità naħtfuha. Aktar inħeġġu biex min forsi għadu qiegħed ftit jersaq lejhom dak ir-realtajiet. Aktar jikkonvinċi ruhom li iva din hija triq quddiem bid-diffikultajiet li ġib magħha ma' deċiżjoni li hija maqsuma ma' oħrajn hija deċiżjoni ħafna iktar konsolidata, ħafna iktar li hemm ċans illi tagħti l-frott tagħha fl-iskola mbagħad. Sewa wisq. Nagħtu ċans ftit sakemm il-kollegi għaddunna ġenituri ta' Mason Xkembri Frendo. Kif qed tinutaw issa t-telefonati qed jieħdu ftit iktar ħin allura sakemm il-ġenituri jiddeċiedu idumu ftit iktar iva. Għalhekk kif il-fatt qed jgħidu li weħenna ftit sakemm napprezzaw ta' untukom iċ-ċans imma jekk jogħġobkom kemm jista' jkun kunu preparati ħalli ma neħlux hekk b'dan il-mod sakemm inkomplu bit-trasmissjoni tagħna ħalli nagħlqu kemm jista' jkun mhux tard iżżejjed ukoll. Apprezzaw li għaddejjem din it-trasmissjoni mill-9:09 ta' filgħodu u tibda ssir daqsxejn taxing għal kulħadd u għandna commitments oħrajn irridu nkomplu bihom ukoll. Kif qed taraw jidher li il-parents f'dan il-każ qed għandhom xi dubji. Napprezza jekk naslu għal konklużjoni jekk jogħġobkom ħalli nkunu nistgħu nipproċedu. Mela sakemm jasal il-ġenituri li jmiss. U probabbli għandna ċans, għandna ċans x'għad għandna 156. Ħa nittrattaw ftit ma' kunċett li bid-diskors ngħidu li naqblu fih. Meta niġu fit-twettiq tiegħu
dejjem imbagħtu biex naċċettawh. Il-kunċett bej equality and equity. Tgħidli x'inhi d-differenza hi. Illum għandkom il-Google u jgħin ta' ġifieri kieku titlu images Google biss malajr jgħinkom ħafna. U kif ittieħ equality versus equity, l-istampa li ġibilkom taf xi tkun ħafna drabi jaħdem mill-istampa li ġibilkom tkun. Li tara fence, tara ħajt. U 3 tfal. Da 3 tfal. U ma tagħtu lijiet differenti. Hemm wieħed twil, allura qed jara sew xem il-fuq mill-fence qed jara lil-in, qed jara xem. Hemm wieħed mezzan, allura biex jipprova jara qed jiġġebbed daqsxejn fuq il-pot ta' subaħ u forsi jipprova jara xi ħaġa żgħira. U mbagħad hemm persuna daqsxejn magħmula aktar żgħira minn oħrajn illi bl-ebda mod ma tista' tara. Dik image minnhom. U l-image l-oħra mbagħad dak huma equal. Tgħidli equal f'liema sens, għax kulħadd qiegħed fuq l-istess art u kulħadd quddiem għandu l-istess ħajt. Grazzi ħafna, good morning. Mrs. Kembri Frendo, nitolbu kittina l-għażla l-Mason, please. Saint Elias, mela Mrs. Kembri Frendo tażel Saint Elias. Thank you very much, Sinjura, ġodda tajba. Grazzi. Mentri l-image l-oħra mbagħad li jkun hemm ġenba tkun l-istess 3 tfal, l-istess ħajt, l-istess art, l-istess kollox. Biss ikun hemm ġiex banketti. Banketta għal dak li huwa mezzan, għal fustani, biex iġġiblu l-oli tiegħu daqs li twal wieħed. Bonġu l-mama ta' Jacob, good morning. Good morning, l-għażla tiegħek għal Jacob hekk jogħġbok. So, Jacob qed nażlu St. Aloysius. Thank you very much. Have a good day. Thank you. Bye. Good day. U għat-tifel illi mammu daqsxejn aktar żgħir mill-oħrajn banketta aktar għolja jew kaxxa aktar għolja biex xorta waħda ġiblu rasu fl-istess għoli tal-oħrajn. Sinjura Gatt, bonġu, tolbu kittina l-għażla tiegħek għal Raul. Ismani minn fuq il-telefon, Sinjura, ta' mhux minn fuq, bonġu, mhux minn fuq is-set. Yes. Saint Elias, is-Sinjura Gatt qed tażel Saint Elias. Grazzi ħafna u l-ġurnata t-tajba. Thank you very much, thank you. U bekk it-3 tfal ġew trattati differenti biex jilqgħu għad-differenzi ta' bejniethom. Is-Sinjura Mizzi, bonġu. Bonġu, Sinjura, nitolbu kittina l-għażla tiegħek għal Mikael, please. Stella Maris, Mikael Mizzi, Stella Maris. Grazzi ħafna. Thank you lilek, ta' grazzi ġada tajba, Sinjura. Bye, thank you. Bye. U dak huwa l-kunċett tal-ekwità, illi inti tagħti lil dak li jkun, dak li għandu bżonn biex kemm jista' jkun teleb. Xi differenzi oħra li jista' jkun hemm illi jiġi tal-persuna jiġi żvantaġġat minn wieħed għal ieħor. Tgħidli sewwa mela. Signora Barbara, bonġu. Bonġu, nitolbu kittina l-għażla tiegħek għal Dejlin, please. Saint Elias, grazzi Signora Barbara, Saint Elias, grazzi ħafna, grazzi ġada tajba Signora, bye bye. Tgħidli mela, mhux hekk sewwa ħalli hekk kollha kemm huma jkunu jistgħu jaraw. Sakemm ikunu 3 kaxxi biss jew 6 kaxxi biss u qed narawha hekk, faċli kulħadd jgħid iva naqbel. Meta niġu għat-twettiq ta' dan mbagħad imma fil-prattika b'affarijiet aktar komplikati, mhux dejjem faċilment nibdew naċċettaw u naqblu fuqhom. Pereżempju jiena xi qed tirreferi. Mela, jaf ikollok sitwazzjoni fejn tifel għal kelma daqsxejn waħda mhux f'posta naqra pastaża u konsegwenza ta' dik il-kelma pastaża kienet illi ma nafx jiġi mitlub jagħmel essay illi jrid fiha jesprimi u jispjega l-importanza illi aħna nitkellmu b'mod xieraq u li nibqgħu rispettużi lejn xulxin anke f'diskorsna qed nivvinta. U dik il-konsegwenza biex hu jipprova jitgħallem xi ħaġa minnha. Tifel ieħor illi qal kelma simili, forsi mhux identika, jew forsi identika, imma f'dak il-każ ma jingħatax l-istess konsegwenza u forsi t-teacher. Signora Kakija, bonġu, nitolbok ittina
l-għażla tiegħek għal Samuel, Bonġu. Saint Elias, grazzi Sinjora Kakija tażel Saint Elias għal Samuel, grazzi tantiħer lilek, grazzi. U tażel illi minn flok fiċ-ċirkostanzi dan it-tifel ieħor ikun aħjar illi tmur passej miegħu, timxi ftit mal-ground x'imkien u tgħid daqsxejn kelma miegħu. Sinjura Buġejja, Bonġu, nitolbok itina l-għażla tiegħek għal Zach, please. Thank you, Zach. Good morning. Thank you. Mela Zach qed jażel Saint Aloysius għalih innifsu. Thank you very much. Have a good day. Thank you. Thank you. Tgħid li mhux sewwa. Il-wieħed tajtuh composition. U l-ieħor tajtuh kemm qatt jippassiġġa mal-miss. Hemm banketta differenti, ħbieb. Dik it-teacher taf fiċ-ċirkustanzi ta' żewġ tfal. Fil-każ tal-ewwel tifel, forsi tifel bħalma għandi jien id-dar li nippruvaw kemm jista' jkun. Għandhom kull ma hemm bżonn kemm jista' jkun hemm l-ambjent neċessarju, hemm ħtiġijiet kollha. Is-Sur Merċieqa, Bonġu, tolbok itina l-għażla tiegħek għal Jean-Louis. Bonġu, Saint Elias, is-Sur Merċieqa jażel Saint Elias għal Jean-Louis, grazzi ħafna ġradat tajba. Bye, thanks. Allura, tifel illi hemm kollox li huwa conducive biex kemm jista' jkun qed jgħin ruħu li ma jkunx hemm għalfejn jesprimi jew jimmanifesta daw it-tip ta' misbehaviors. It-tifel ieħor taf il-miss li sfortunatament iċ-ċirkustanzi madwaru huma differenti. U għandna ħafna awċ fid-djarna, jista' jkun anke fid-djar xi wħud minnkom li qed tisimgħuna, illi jfixklu l-uliedna, jista' jkun ġieli dinamiċi bejnietna, jista' jkun anke xi kultant xi traġedja tkun laqtet il-familja, ġieli xi kultant xi għażliet ħżiena li aħna nagħmlu bħala ġenituri. Sinjura Gawċi Koltstoff, l-għażla tiegħek għal Andrej, please. Saint Elias, thank you very much. U ġurnata tajba, Saint Elias għal Andrej. Thank you very much, good day. Bye, thanks. U allura huma sitwazzjonijiet kif qedna, deċiżjonijiet anke tagħna, eżempji ħżiena li ġiena nagħtu li t-tfal tagħna jiġru. Nitlobkom biex kemm jista' jkun evitaw, però jiġru. Signora, good morning, Mrs. Darmanin. Could you kindly give us your choice for Edward, please? Stella Maris for Edward. Thank you very much, Mrs. Darmanin. Have a good day. Thank you. Bye. Thanks. Imma inevitabilment li f'dak iċ-ċirkostanzi tfal ħaj jimmanifestaw aġir differenti mill-ewwel każ, ħadd tistenna li ħajkun hemm daw id-diffikultajiet. Mrs. Demicoli, good morning. L-għażla tiegħek għal Giuseppe, please. Good morning. Saint Elias għal Giuseppe, grazzi ħafna, Sinjura. Grazzi lilkom. Bye, good day, Sinjura. Thank you. Bye, bye. Għalhekk it-tip ta' konsegwenza f'dik iċ-ċirkostanza li trid dejjem isservi għal tagħlim. Ma tistax tkun bħal tal-ewwel każ, trid tkun adattata għal dak it-tifel. Trid tkun dik il-banketta meħtieġa fiċ-ċirkostanzi li għandna qudiemna. U dawn hemm ħafna eżempji. Aħna llum tallimna illi min għandu bżonn siġġu tar-roti biex ikun jista' jkun mobbli. Irridu nippruvaw kemm hu possibbli. Signora, good morning, Mrs. Coyne. Your choice for Ethan, please. Stella Maris School for Ethan. Thank you very much, Mrs. Coyne. Thank you. Have a good day. Thank you. Aħna drajna li namlu rampi. Namlu rampi biex kemm jista' jkun. Min għandu bżonn siġġu dar-roti ma jkollux jiġi affaċċat b'tarġa illi tagħmililu impossibbli illi jitla' il-fuq imma bir-rampa ikun jista' jitla'. Sinjura Xikluna Bonġu, nitolbuk ittina l-għażla tiegħek għal Lukas, please. Saint Elias, is-Sinjura Xikluna tażel Saint Elias għal Lukas. Grazzi ħafna, Sinjura, ġadat tajba. Bye, thank you. U again, aħna dik drajnija. U ma narawiex problema, anzi, ingergru meta naraw li jkun hemm postijiet mhumiex aċċessibbli. Hekk għandu jkun hemm kull kien aċċessibbli għal kulħadd drajnija.
Signora Portelli, nitolbu kittina l-għazla tijak għal-Luka, please. Saint Elias għal-Luka, nirringrazzjawk Signora Portelli, grazzi ġadat tajba, bye, thank you. Però mhux id-diffikultajiet li naffaċċaw ħana fil-ħajja kollha huma viżibbli kif jista' jkun il-ħtieġa li tuża siġġu tar-roti. Diversi minna naffaċċaw diffikultajiet, kollha naffaċċaw diffikultajiet, imma hemm uħud minn daw id-diffikultajiet illi jitolbu illi soċjetà tgħinna billi toħloq rampi illi ma jidrux bħalma ma tidirx id-diffikultà illi tkun qed tidher. U dak kull inħeġġeġ li aħna nafdaw ftit fil-professjonalità tal-edukaturi, tal-kapijiet tal-iskejjel tagħna bil-mod kif ikunu huma qegħdin jaġixxu fil-konfront ta' studenti differenti. Itqabbil odjus, tqabblux il-lulietkom ma' oħrajn, qabluhom dejjem magħhom infushom. Mhux ħa nixba' ngħidilkom di, ħanibqa' nirrepetiha. Ġifieri anke meta wliedkom forsi jiġu jesprimu, mhux it-tfal ikunu qed jitgħallmu. U da sens ta' unfairness, għax hekk iħossuha l-ewwel huma jafu jiġi jgħidulek jieħa unfair ma. Jiena għamiltek u dak għamilek bħali, jien laqqatek u da laqqatek. Poġġu bil-qiegħda u ddialogaw. Mhux qed tarek sewwa m'hawnx għali għall-miss x'maret tivvinta. Aħna malajr naħorġu biex naqtaw il-kundanni. Illum aħna nafu kollox, nafu ċ-ċirkustanza kollha. Sa mhux qed ngħidlek li dejjem bil-forsi infallibli t-teacher ta' jew il-head infallibli nisbaljaw bħal ħadd ieħor. Imma ħafna drabi jkun hemm raġunijiet validi, ħafna drabi jkun hemm spjega għal dak li jkun qed iseħħ. Afdaw. U fejn ma tibdewx tifhmu u qed taraw li dak it-tħassib imbagħad qed jibda jdejjaqkom. Tkellmu bi prudenza dejjem għatu ċans ifhmu li l-iskejjel huma postijiet impenjattivi ħafna. Min għandu esperjenza forsi għaw edukaturi fostkom jaf, kemm huma postijiet kaotiċi kultant minn kollox għaddejjin kollu. So please għatu ftit ċans anka sakemm ikollhom il-moment biex jirrisponduna kelmuna. Good morning, Miss Musu. Could you kindly give us your choice for Paul, please? So St. Aloysius College for Paul. Thank you very much. Have a good day. Thank you. Bye-bye. Thanks. Ekku, wasanna għal tewmin fil-fatt, allura kif spjegajna il-bieraħ tewmin ikunu jistgħu jażlu biss minn skola fejn hemm tal-inqas żewġ postijiet għax ma nkunux nistgħu noħolqu post ġdid fejn ma jeżistix. U kif qed taraw anke mill-firxa ta' għażliet li għad hemm fuq l-iskins bħalissa, allura anke jista' jkun illi dak li jkunu qed jisimgħu huma huwa inqas diġà hemm skejjel li huma inqas minn hemm skejjel li għalqu hemm skola wkoll li għandha post wieħed allura dik l-iskola f'dal każ mhijiex disponibbli għal il-familja. Nistennew sakemm is-Surja u s-Sinjura Borċ ikellmuna dwar Karl u Mark. Ok. Grazzi ħafna. Għanna kas partikolari, issa nispjegalkom kif tgħaddi s-Sinjura Borċ. Bonġ Sinjura Borċ, għadha fuq il-linja? Għadha m'għaddietx? Ok, grazzi. U ħataraw kif iċ-ċirkostanzi vera jvarjaw. Dak li għadni kifet fil-fatt f'dal każ jidher li mhux ħaj manifesta ruħu bil-fors. Yes. Grazzi ħafna. Signora Borġ, bonġu. Bonġu, nitolbok tikkonferma li dak li għadhom kif qed jippruvaw jispjegaw l-isħabi, please. Mela, għal Karl, please. So, għal Karl, no choice. Peress li hemm possibilità ta' skola oħra qed tgħiduli u x'hekk, Sinjura, grazzi. U għal Mark se nażlu Stella Maris. Grazzi ħafna, Sinjura, u l-kumpliment ġata tajba. Bye, thank you.
U bekk għalaqna skola oħra, propju skola li ma bsarx li ħanqod nagħlqu f'Kasta Tewmin imma ċirkustanzi vera jvarjaw. U għalhekk wasal il-waqt biex naqralkom l-ismijiet ta' tfal li ġew reġistrati fi Stella Maris College. Mela, Hipperson William, Muscat Jerome Xavier, Avallone Liam, Kurmi Jaden, Mikallev Vejx Robert, Aquilina Isaac, Xikluna Bartoli Luca, Attard Thomas, Magro Dingley Jake, Vellanico Alexander, Liu Boran, Buġeja Andrew, Paċ Alessio, Mitzi Mikael, Darmanin Edward Simon, Coin Ethan Harry, Borch Mark Lucas. U dawk huma t-tfal li ġew reġistrati għal Form 1 ġewwa Stella Maris College nawgurawlhom hemmhekk għall-esperjenza u l-avventura ġdida tagħhom. Grazzi ħafna, is-Sinjura Pisani Gallia, nitolbok it-tina żagħtijak għal Xavier, please. Saint Aloysius għal Xavier, grazzi ħafna, Sinjura ġota tajba, bye, grazzi, bye. Kif qed taraw anke mid-disponibilità ta' numri li qed għandna available qed nibdew ftit noqorbu fil-fatt ġifieri għalhekk qedtilkom l-ewwel. Equality versus equity. We choose equity. Imma mhijiex l-iktar għażla sempliċi. Sinjura Gatt, bonġu, nitolbok it-tina l-għażla tiegħek ta' Jacob, please. Saint Aloysius College għal Sinjura Gatt, għal Jacob propja, insomma. Grazzi ħafna, ġata tajba, Sinjura. Bye, thank you, good day. Ġifieri dak li kont qed ngħidilkom, mela, għalaqna bekk Saint Aloysius College ukoll u għal daqstant se nkun qed naqralkom l-ismijiet tal-istudenti reġistrati hawnhekk. Gallia Zach, Gaskell Liam John, Vella Eamon, Schiavone Mikael, Karagoz Irin, Massa Danilo, Cesare Jamie, Avellino Alex, Ellul Andrew, Pisani Bentley Ron, Mikallef Luke Andrew, Healy Luca, Portelli Marley, Downham Ethan, Gill Benjamin Luke, Saliba Zach, Zerafa Mason, Xkembri Theo Javier, Manicolo Jack, Vella Bernard, Attard Jake Kyle, Pecorella Sebastian, Greg Adam, Mikallef Aber Jake, Fennek Seguna Caden, Mikallef Gerrit Matthew, Camilleri Giuseppe, Zammit Francesco, Azzopardi Neil, Camilleri Adam, Kjawotski Jacob, Buġeja Zach, Musu Emwa Paul Charles, Pisani Gallia Xavier, Gatt Jacob, u daw kienu l-ismijiet ta' tfal illi sewma reġistrati għal Year 7 Form 1 sena Luigi nawguraw anke għal dawk l-istudenti għall-avventura ġdida tagħhom. Sinjura Mifsud, bonġu Sinjura, l-għażla tiegħek għal Adam. Saint Elias għal Adam, nirringrazzjawk Sinjura, komplementa ġurnata tajba. Grazzi lilek, good day, bye. Grazzi ħafna, bonġu Sur Grek, nitolbok it-tina l-għażla tiegħek, please. No. Ok, grazzi ħafna, is-Sur Grek qed jażel no choice għal Luka u jħallih għal waiting list meta mbagħad jirċievu l-emails kif spjegatilkom il-beraħ Sintja u mbagħad jirċievu l-korrespondenza bl-ispjega kollha dwar dak. Ekku bħalissa fil-fatt l-għażla hija bej żewġ kulleġġi, kulħadd ikollu raġunijiet tiegħu għalfejn jażel jew ma jażilx skola jew oħra. Nifhem illi issa hija aktar ristretta u allura il-possibilità ta' sitwazzjonijiet bħal dawn. L-aħħar ftit telefonati u din il-maratona ta' salat-tmima. Mela, bonġu Sinjura Saliba, bonġu, nitolbok it-tina l-għażla tiegħek għal Julian, please.
Saint Elias għal Julian, grazzi Sinjura Saliba l-kumpliment tal-ġurnata tajba. Thank you. Bye, bye, bye. Sawa wisq. Qabel inkomplu b'ħidma oħra sawa, ġifieri ħadd minnha musejjer. Nilagħbu jew hekk fadlinna diversi commitments oħrajn. Propju llum daqsxejn ġata twila fil-fatt il-lejla hemm manka ċelebrazzjoni ewkaristika għax St. Albert the Great College din is-sena jagħlqu 75 sena bħala kulleġġ u hemm ċelebrazzjoni sabiħa qed tkun qed issir il-Birgu ġewwa Knisja Dominikana fil-fatt hemmhekk. Tibda fis-6:15 ħa nagħmel l-almu tiegħi biex nipprova nilħaq immur dar kemm inħasel inbiddel malajr u immur għal dik l-okkażjoni sabiħa wkoll. Bħalissa żmien tekk ukoll jkollna ħafna ġifieri illum hekk nhar il-ħamis għandna l-jum iċ-ċelebrazzjoni jidher li Saint Elias. Il-ġimgħa għandna attività sabiħa oħra wkoll Saint Michael. Kollha affarijiet sbieħ, imma tistgħu timmaġinaw il-ġranet tagħna kemm ikunu twal għax ma jispiċċaw qatt. Grazzi ħafna, is-Sinjura Demikoli Sejkel, l-għażla tiegħek għal Luka, please. Bonġu. Saint Elias għal Luka, grazzi ħafna Sinjura tal-kumpliment ġranet tajba. Bye, thank you. Dak żmienek popolari għal dal-ħafna attivitajiet, anke x'it-temp jibda jippermetti wkoll. Sinjura Xwiereb Mikallef, l-għażla tiegħek għal Hayden, please. Saint Elias, thank you very much. Have a good day, thank you. Saint Elias għal Hayden, thank you. Ikolli ngħid naħseb il-Hayden stess kont qed inkellem ma kunx ċert imma jekk kienu hekk hux veru. Ta' nsellimlek Hayden mela ta' prosit. Sinjura Borċ, bonġu, nitolbu kittina l-għażla tiegħek għal Mattias, please. Saint Elias għal Mattias, grazzi ħafna, kumpliment tal-ġurnata tajba. Grazzi, bye. U ħassir l-aħħar telefonata għax fil-fatt imbagħad il-postijiet li ħajkunu baqgħu battala ħabba no choices u hekk u dik ir-raġuni imma għandna telefonata ma' Sur Paċ jew mas-Sinjura Paċ għal Aiden. Sinjura Paċ, bonġu Sinjura Paċ, torbu kittina l-għażla għal Aiden hekk jogħġbok. Is-Sinjura Paċ tasel Saint Elias għal Aiden. Grazzi ħafna Sinjura kumpliment tal-ġurnata tajba. U bis-Sinjura Paċ fil-fatt wasanna għal tmiem din il-maratona ta' telefonati li kellna l-ewwel esperjenza tiegħi għamilta magħkom. Nispera illi kienet waħda sodisfaċenti. Avventura għal kulħadd. Għandhom jingħaqdu magħna fil-fatt hekk u l-kollegi kollha tagħna li kienu qegħdin jassistu f'dal proċess illi beda qabel id-9:09 xi trasmissjoni bdiet fid-9:09 imma beda l-ħafta 9:15, 9:10 meta bdew l-ewwel telefonati għalhekk ħanibda bir-ringrazzjamenti min-naħa tiegħi. Taraw il-Sintja Kassar, l-Annalise Tabone, Felicien Bogetta, il-dajem merċi minnhom xtarawha qiegħda twieġeb dak it-telefonati li kontu qegħdin iċċemplu b'dak it-telefon number li kien hemm għax dak kien qed joħodkom ġewwa l-uffiċini tagħna. Il-Miss Amelia Kalejja fuq il-laptop li tkun qed iddaħħal ismijiet fid-database tagħna. Is-Sur Gejto Farrugia llum mhux qiegħed hawnhekk imma nsellmulu xorta waħda lin-Nutar Dr. Robert Aquilina magħna kważi f'kull trasmissjoni napprezzaw immens. Il-Father David Cortis, ir-rettur ta' St. Augustine, qiegħed magħna wkoll nirringrazzjaw kien qed jgħin fit-telefonati. L-uffiċjali kollegi tagħna mill-Kura tal-Arċisqof, speċjalment mill-aspett tekniku tagħhom għal-links u affarijiet minn dawk, il-kollegi tagħna uffiċjali fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija fil-ħidma sfiqa tagħhom fl-oqsma differenti kollha semmejtilkom aktar kmieni, il-kapijiet tal-iskejjel u l-kollegi tagħna edukaturi u mhux biss edukaturi li qegħdin jagħtu servizzi l-uliedna ta' kuljum fl-iskejjel tagħna l-aħħar u mhux l-inqas lill-Wis Media għas-servizz tagħhom matul din ix-xandira u xandiriet li fadlinna u nirringrazzja lilkom li kontu magħna sa dan il-ħin. Grazzi u l-kumpliment tal-ġurnata tajba.